Mela, diciate il congrumo d'albero di battaglia, ma mi sono ragionato. La tendenza numerosa è turbicciare al darbohra, che non si malti o importanti all'in alcol. Ristajt ukoll qabel ninsa li dil-laqgħa qed tiġi mxandra wkoll fuq l-internet biex anki n-nies li ma setgħux jattendu anki n-nies minn barra, speċjalment mill-Lussemburgu, mill-Awstralja, ikunu jistgħu jseguha wkoll. Is-suġġett tal-lum il-kitba tal-Ingliż tal-kliem li ġej mill-Ingliż, kif tafu intom iqajjem ħafna diskussjonijiet u kontroversi. Għaliex hawn ħafna opinjonijiet differenti fuq x'inhu l-aħjar mod kif nikbuh. Issa ħna llum, wara li studjajna sitwazzjoni, għamilna riċerka, ngħid aħna ġifieri l-Kunsill Nazzjonali tal-Isem Malti, u wara konsultazzjoni wiesa, sa nippreżentaw il-proposti tagħna. U nixtiequ nisimgħu l-opinjonijiet tagħkom fuqhom għalhekk ġejna hawnhekk nintgħu magħkom. Biex imbagħad, meta naraw illi għall-inqas forsi hemm ċertu tip ta' qbil, noħorġuhom bħala linji gwida uffiċjali. Ħalli kulħadd ikun jaf kif għandu jikteb. Jiena nawgura li jkollna diskussjonijiet maturi u ta' livell għoli kif jixraq f'okkażjoni bħal din. U però qabel nagħlaq mhux paċpaċ ħafna nħalli f'idej min għandu affarijiet iktar interessanti xejdilkom, nixtieq nirringrazzja lill-kollegi kollha tiegħi fil-Kunsill u b'mod speċjali lill-membri tal-kumitati li kellna li ddedikaw ħafna ħin u enerġija biex sa fl-aħħar inkunu nistgħu noħorġu dawn il-proposti konkreti. Inħalli issa f'idej il-Ministru jgħidilna kelmtejn. Bonġu, grazzi ta' din l-istedina, grazzi ta' xogħol kollu li sar, ftit riflessjonijiet. L-waħda nispera kif qed diġà ċajta li ġejtu skrinjati kollha u m'hawnx nies armati hawnġe. Għall-inqas niddibattu bil-kliem u mhux noqtu lil xulxin. Ftit riflessjonijiet għaliex naħseb dan li qed isir illum u li se jsir anke fix-xhur li ġejjin, naħseb huwa importanti ħafna għall-futur ta' l-ilsien tagħna. Meqjus li bħalissa fid-dinja hawn xi 6,500 ilsien, terz minnhom fil-periklu li jispiċċaw, anke għax huma mitħatta biss u jitkellmuhom xi 1,000 persuna. Il-Malti mhux fost dawk il-25 li fil-periklu li tispiċċa l-lingwa. Mabdaqs jekk ma jfissirx li mhux jiffaċċja sfidi u diffikultajiet ngħid jien anke kbar. Jekk illum huwa bħal kuljum ieħor fis-sena, mistennija jitwieldu sa nofs il-lejl xi 12 il-tarbija oħra f'pajjiżna fil-gżejjer tagħna. Bina nsaqs il-mistoqsija sempliċi, x'tip ta' Malti dawn se jkunu qegħdin jitkellmu matul it-80 design jew jekk dak li qed tgħid ix-xjenza medika jista' jiġri minn qed jitwieled illum hemm ċans li jgħix sa 120 sena wkoll. Jiġifieri se jkollu ċans iħaddem jew se jkollha ċans tħaddem il-Malti mhux ħażin. Sa x'tip ta' Malti u f'liema ambjent se tkun qed tħaddem dan l-ilsien. Ngħid dan għax m'hemmx għalfejn immorru daqshekk il-bogħod jew nistaqsu se jiġri 120 sena oħra jew matul is-seklu li ġej. Minn dak li nsegwi x'jiġri fil-kindergarten u x'jiġri fl-iskejjel primarji tagħna u f'daw sekondarji, il-Malti huwa fost is-suġġetti li t-tfal isibu l-aktar diffiċli. L-aktar li minn barra l-matematika, l-aktar li iħabtuhom. Huwa suġġett li l-aktar li ħabbathom. U allura naf li fil-konsiderazzjoni ta' min qed jagħmel dan ix-xogħol, it-tfal huma importanti u l-edukazzjoni ta' tfal hija importanti u dik naħseb iridu nżommuha il-ħin kollu quddiem għajnejna għaliex. Anke minn aneddot personali tiegħi nitkellem ma' nepu tiegħi żgħira tgħidli imma li x-xawer bl-Ingliż tinkiteb hekk u bil-Malti tinkiteb mod ieħor. Naf li il-kwistjonijiet huma aktar ikkomplikati milli jidhru mad-daqqa tagħna. Punt ħafna li nixtieq nenfasizza dwaru hija u dan dil-art, dil-għalqa li qed naħdmu flimkien, hija għalqa ikkontestata ħafna u anke f'pajjiżi oħra.
hija kontestata ħafna. Hija emozzjonali, hija marbuta ħafna mal-identità, hija marbuta ħafna ma x'nemlu, ma x'inħossu li għamilna li aħna Maltin. Il-appell tiegħi hu li kemm jista' jkun nirraġunaw anke meta ma naqblux nistgħu nużaw kliem li bih nuru li ma naqblux, imma m'hemmx għalfejn ikun kliem eżaġerat jew nidħlu f'lingwaġġ estremist jew f'pożizzjonijiet li jiena nħobb il-Malti iżjed minnek jekk inti ma taqbilx miegħi mela inti traditur jew inti laqgħet għall-Ministru jew inti jinnaf qed tagħmel xi ħaġa li mhux suppost tagħmilha. Naħseb li mhuwiex mod kif wieħed jista' jew kif wieħed għandu jurinu qas taqbil. Qbil 100% mhux se jkun hemm u m'hemm fl-ebda lingwa. U allura l-arti tal-kompromess, l-arti tal-konverġenza, l-arti ta' nitkellmu niddiskutu hija importanti ħafna. Importanti ħafna mbagħad mingħajr ma wieħed jaħseb għall-inqas kif nara jien li għandu jimponi bil-forz fuq l-oħrajn l-użu ta' kull kelma, speċjalment x'inhi niġu għall-kelma miktuba. Dak għall-inqas x'naħseb jien. Il-xogħol tal-Kunsill biex jasal għal fewwa sal illum ma kienx faċli għaliex innajt tagħmel x'tagħmel, taħdem kemm taħdem, tikkonsulta kemm tikkonsulta. Xorta, peress qed nitkellmu fuq xi ħaġa ħajja ħafna, il-lingwa u l-użu tal-insien fil-ħajja ta' kuljum u anke b'dak miktub. Nerġa' ngħid se tibqa' suġġett li huwa emotiv ħafna u li huwa marbut miegħu ħafna affarijiet oħra li jmorru lil-lin naħseb jien minn sempliċiment l-użu tal-lingwa. U għalhekk naħseb li l-konsultazzjoni hija kruċjali u li ma tista' tieqaf qatt għax hija xi ħaġa ħajja. Naħseb ukoll li f'dak li qed jiġi propost jien fil-fema tiegħi hemm żgur il-possibiltajiet għal ħafna żviluppi tajbin fl-insien. Għaliex milli qed nifhem jien il-kwissjoni ta' kif nikbu ċertu kliem li ġej mill-Ingliż li wkoll mhix xi ħaġa faċli naf konna qed nitkellmu kif se tagħmel air conditioner, kelm air conditioner jew jiena naħseb li fejn nistgħu nevitaw li kliem bl-Ingliż ta' dak it-tip noqogħdu nikbuh bil-Malti, ma nafx il-mistoqsija tiegħi ikun xi aħjar li nagħmlu hekk u nħallu il-kelma bl-Ingliż. Naf li anke dik hija sitwazzjoni jew huwa suġġeriment li qas jaħdem għal mbagħad għall-kliem kollu. Għax hemm kliem fejn sar parti sostanzjali anke mill-mod kif nitkellmu, mill-mod kif nużaw lil-sin tagħna. U żgur u dina rrid nenfasizza ħafna, żgur li mhux ir-rol tal-politiku li jiddeċidiju, li niddeċidi jien pereżempju kif nitbu l-Malti, alla ħares inkunu fl-istat fejn ikun il-politiku li jiddeċidi kif tinkiteb il-lingwa. Kien hemm pajjiżi fejn, speċjalment fejn ikollhom dittatura mhux l-ewwel darba li il-president jew min ikun jindaħalu jgħidu x'għandhom jagħmlu ma jagħmlux. Żgur li mudell bħal dak żgur li aħna ma naċċettawx. Punt ieħor li nixtieq li nirriflettu dwaru, u ċertament għalhekk għamilt ir-referenzi għat-trabi li qed jitwieldu llum. Aħna diġà fl-iskejjel tagħna diġà waqt it-trobbija l-użu tal-lingwa sar ħafna aktar ikkomplikat minn qatt qabel. Ġifieri naf tfal li llum fil-klassi tagħhom jistgħu jisimgħu sat minn ilsna differenti, mhux kwistjoni issa tal-Malti u l-Ingliż, imma anke minn ilsna differenti. Jekk joqogħdu jilagħbu barra waqt il-break. Hemm ċans jisimgħu anke l-użu ta' 16 lingwa differenti minn inħawi
u minn kontinenti differenti. Ma naħsibx li daw l-affarijiet mhux se jkollhom effett anke fuq l-użu tal-Malti matul iż-żmien, matul iż-żmien li ġej. Allura il-kwistjoni tal-bilingwiżmu hija importanti ħafna, imma llum iktar u iktar ngħid hemm il-bilingwiżmu il-multilingwiżmu. Incidentalment fuq tal-bilingwiżmu u l-kontroversja li kellna fuq ir-rapport li ħareġ ta' Cambridge English, jiena nissuġġerixxi li għall-inqas min jikkummenta dwaru jaqra r-rapport. Naħseb jagħmel daqsxejn sens li wieħed jaqra r-rapport u mhux joqgħod fuq headline f'ġurnal miktub minn xi ħadd li qasqara r-rapport. Mbagħad minn dak il-headline nagħmlu kontroversja sħiħa fuq suġġett bħal dak. U nittama li min se jirreaġixxi għal dak li qed jiġi proposti llum bil-paċenzja u bl-umiltà u b'moħħ miftuħ jaqra wkoll id-dokument kollu u mhux wieħed jibda jispara xi jgħidu dan mhux hekk qed jgħidu u nħallu l-preġudizzji jiddetta u mingħajr ma nfittxu l-evidenza jekk dak li qed ngħidu jagħmel sens jew le. L-aħħar punt li nixtieq nagħmel u li naħseb li hija proposta tajba waħda minnhom u nnutajt li anke l-Akkademja Franċiża dal-aħħar waslet għalhekk li fejn ikun hemm nuqqas taqbil serju fuq kif tinkiteb kelma. U diffiċli bħal Salamun taqta' jekk hux naħa jew oħra għandha raġun. Il-fatt li jkun hemm il-flessibilità biex iż-żewġ modi kif tinkiteb dik il-kelma jiġu aċċettati, jien fil-fehma tiegħi hija xi ħaġa tajba. Hija xi ħaġa tajba għaliex qed tħalli dik il-flessibilità u dik il-ħajja li joħroġ mill-użu u mit-tħaddim tal-insien. Daqshekk ma jfissirx li wieħed irtaħ li kollox għaddej u li kollox aċċettabbli. Imma li jkun hemm l-estremi ta' li jieħed kollox għaddej jew li għażla riġida li bil-fors trid tagħmel hekk, naħseb hemm toroq tan-nofs li jagħmlu ħafna sens. Nemmen li f'sitwazzjoni bħal din u nagħlaq fuq dan il-punt, ix-xogħol tagħna l-policy makers huwa waħda li noħolqu l-qafas meħtieġ biex dan ix-xogħol jibqa' sejjer għat-ħaddim tal-lingwa tagħna, għat-ħaddim tal-insien tagħna, kemm dak kif inhu mitkellem u kif ukoll ol miktub. Nistqar li jiena waħda mill-aktar affarijiet li tinkwetani hi għal futur ta' pajjiżna rridu nsibu modi kif insaħħu l-appoġġ għall-ktieb Malti għaliex ninkwieta li waqt li minnaħa waħda l-produzzjoni teknika tal-ktieb Malti saret tajjeb ħafna u ntlaħqu livelli għoljien. Il-kundizzjonijiet għar hemmhekk waqt li l-Malti żgur mitħaddet mhux qiegħed fil-lista tal-permettuli ngħidha bl-Ingliż tal-endangered species dwar il-pubblikaturi lokali ninkwieta li jistgħu jkunu endangered species jekk ma nagħtuhomx l-appoġġ meħtieġ. Naf li jkun hemm issues ta' li mbagħad il-kittieba jgħidu li misma l-pubblikaturi jridu jgħidu ħsibna wkoll, veru wkoll. Imma tal-pubblikaturi tinkwetani, għax stampaturi nsibu fis-Qallija, fiċ-Ċina u f'postijiet oħra, pubblikaturi li appoġġjaw il-produzzjoni u l-iżvilupp tal-ktieb Malti, imbagħad ma nsibux, dak mista' nġibuhom minn xi pajjiż ieħor alla ħares. Jiġifieri naħseb li r-rol tal-pubblikaturi rridu nieħdu ħsiebha u rridu ngħinu għaliex jekk nintlaqtu ħażin hemmhekk ikun hemm żgur reperkussjonijiet serji fuq il-lingwa Maltija fis-snin li ġejjin għaliex dak ħadd ieħor ma jista' jagħmlu, aħna rridu nagħmluh min jgħix f'dawn il-gżejjer. Allura l-appoġġ hemmhekk irid ikun hemm. U naħseb ukoll l-appoġġ għal kunsill tal-Insien Malti iżjed rappreżentattiv. Jiena naħseb li il-fatt li jkollok kunsill Malti iżjed rappreżentattiv taħdem anke favur l-istruttura nnifisha u anke favur kif niżviluppaw l-insien tagħna fi żmien li ġej. Li rridu nagħmlu, jiena f'dawn it-tliet snin ippruvajt inżid ftit riżorsi għall-Kunsill. U xi ftit żidna. Ċert li min jaħdem fil-Kunsill u jagħmel ħafna xogħol iħoss li dawn din iż-żieda ma kienx biżejjed. Meta nara anke x'jagħmlu pajjiżi oħra biex
jinvestu fit-tisħiħ tal-insin tagħhom. Naħseb li għadna maħniex namlu biżejjed, rridu namlu ferm iżjed. U għalhekk dak huwa dmirna li naraw kif insaħħu il-mod biex l-sin tagħna insaħħu ħażmi li ġej, għax naħseb li iktar u iktar, aktar ma d-dinja sir globalizzata, u aktar ma nitkellmu fuq diversità u nafu lillum meta nitkellmu fuq diversità u globalizzazzjoni, maħniex qed nitkellmu fuq mill-port il-kbir il-barra jew mill-airport il-barra. Għal sempliċi raġuni li ngħid li diġà fl-iskejjel tagħna għandna kważi 3,000 minn xi 68 pajjiż differenti tfal. Jaħdmu fostna għaw madwar 28,000 ġejjin minn aktar minn 100 pajjiż fid-dinja u dawk iġibu il-realtà tagħhom. U allura aħna anke biex naġnu minn aħna fis-seklu 21 bla ma naqgħu għal xenofobija jew razziżmu jew li nagħlqu fina nfusna, il-mod ta' kif nesprimu minn aħna s'intendi l-użu tal-lingwa tagħna se jibqa' importanti. Jiena nawgura ħidma tajba, nirringrazzja għax-xogħol li sar matul dawn is-seba' snin li għaddew. Waħda mill-affarijiet li diġà sprimejt ma' sħabna hawnhekk kienet intom ċerti li sa tnejn tal-ulju biżejjed biex innisjatu il-suġġerimenti u il-proposti u il-kritika tagħhom. Allora din mhix kwistjoni ta' ġimgħatejn. Inna seba' snin għaddejjin u naf biex ngħidlek il-proċess ilu li beda. Jiena inħalli f'idejkom, nawgura ħafna u nappella li fra due litigandi il-terzo gode. Ġifieri jekk min iħobb il-Malti joqgħod jaħli l-enerġija u jintilef jiġġieled ma' xulxin, aħjar l-enerġija li għandna nużawha innuqqas taqbil jew b'affarijiet li ma nkunux qbilna dwarhom issa ta' għad-dinja dik hija parti mill-ħajja, aħjar l-enerġija tagħna nużawha kif niżguraw futur isbaħ u qawwi iżjed għall-insien tagħna. Grazzi ħafna. Xtaqt insemmi ftit punti bażiċi li għandi nifhem jaqbel magħhom kulħadd. L-ewwel nett, aħna fil-Kunsill u fil-Kumitati nemmnu bisħiħ f'bilingwiżmu san u bbilanċjat. Din hija premessa importanti ħafna jidhirli għax-xogħol tagħna. Il-kellim u l-kittieb huma persuna waħda bil-ħtiġijiet espressivi u komunikattivi tiegħu, u allura rridu nagħtu każ tas-sitwazzjoni soċjali u kulturali tagħna illi ovvjament inkludi din il-preżenza taż-żewġ lingwi prinċipali. It-tieni ħaġa li nixtieq ngħid u li nittama nistgħu naqblu fuqha hija di. Il-kitba hemm bżonn illi jilħuha l-ikbar ammont ta' nies possibbli fis-soċjetà tagħna. L-ortografija m'għandix tkun eżerċizzju akademiku għas-sodisfazzjon tal-istudjuż. Għal dak l-affarijiet hemm fora oħra. Aħna hawnhekk inħossu r-responsabbiltà tagħna lejn il-poplu tagħna kollu. Il-kitba, il-litterizmu huwa ġid huwa skop li rridu naslu għalih kemm jista' jkun 100%, u allura dejjem irridu nqogħdu attenti biex ma nżidux il-livell ta' diffikultà imma anzi nagħmlu l-ħaġa aċċessibbli għall-ikbar numru ta' nies. Barra minn hekk, semmiha l-Ministru qabli, aħna qegħdin ngħixu f'dinja globalizzata, ħadd ma joħlom illi jreġġa l-arloġġ lura, u allura l-ammont ta' kliem mill-Ingliż kemm ta' natura ġenerali, kif ukoll speċjalment ta' natura teknika, se jibqa' dieħel bil-gelgul. Aħna ma nistgħux irreġġaw l-arloġġ lura kif għad. U allura rridu nagħtu każ ta' din ir-realtà bejn wieħed u ieħor ġdida minħabba l-kwantità.
1984 l-Akkademja kienet ippruvat tindirizza di situazzjoni billi tajt illi dak il-klim illi barran illi jitqis Malti jitqis bej wieħed uħor parti mill-bagol lingwistiku tal-Malti għandu jinkiteb la Maltija. Imma llum qegħdin f'sitwazzjoni fej issa qegħdin nitkellmu mhux fuq mijiet minn dawn il-kliem imma eluf. U il-gelgul se jkompli jikber. U allura għandna sitwazzjoni differenti illi rridu niffaċċaw. Kif taraw fil-karta li qassamnilkom hija kronoloġija tal-konsultazzjoni li saret matul dawn l-aħħar seba' snin, jiena se nsemmi biss xi affarijiet u għandkom il-PowerPoint ukoll. Nitlobkom tarawha ftit fid-dettall iktar il quddiem. Aħna pruvajna nisimgħu il-kull min kellu xi ħaġa xi jgħid fuq din il-problema. Kategoriji differenti ta' nies, pubblikaturi, għallima, tradutturi, arrija tal-provi, għallima nies in ġenerali ilma minn kull tip ta' skola differenti, studenti, ma jidirlix li hemm kategorija, ġurnalisti, ma jidirlix li hemm kategorija li xi ħadd jista' jakkużana illi ħallejna barra, tradutturi ma semmejthomx ukoll. Hemmhekk għandkom id-dettalji ta' din il-konsultazzjoni illi bqajna għaddejna biha sa pratikament lejliet din il-preżentazzjoni. Nixtieq nissottolinea wkoll illi dħalna għax-xogħol tal-kumitati, il-koll kemm aħna l-membri tagħhom ta' dawn iż-żewġ kumitati, b'moħħ miftuħ, almenu pruvajna jkollna moħħ miftuħ. Ngħid għalija jien esperjenza żgħira personali, bdejt bil-pożizzjoni tiegħi inizjali differenti ħafna milli hi llum. Bdejt minn pożizzjoni ta' lingwista, bażikament, imma meta bdejt nisma' l-sħabi fil-kumitat, meta bdejna naraw reazzjonijiet tan-nies, inti ma tistax tibqa' żomm tajt għax jiena rrid tgħaddi tiegħi, għax jiena naħseb hekk, għax ir-realtà kif qed ngħidu hi illi għandna din nippruvaw nilħqu l-ikbar numru ta' nies possibbli. U allura minn jieħu ħsieb jara dak id-dokument ta' dak il-35 kitba li bdejna bihom il-konsultazzjoni jara ħafna minna minn fej bdejna u illum kif se taraw fej qegħdin nipproponu. Soluzzjonijiet li jirrappreżentaw kompromessi fi problemi illi minn natura tagħhom m'għandhomx soluzzjoni la ovvja u lanqas ideali. Nagħmlu x'nagħmlu llum konvinti aħna illi m'hemmx soluzzjoni ideali. Ġifieri x'imkien xi ħadd se jgħid imma din hekk u jekk tmur naħal wara jgħidlek imma din hekk. U allura irid jirbaħ l-ispirtu ta' kompromess. Nista' ngħid illi għall-membri tal-kumitati ma rebaħ ħadd, fis-sens illi ta' ħadd, assolutament ta' ħadd mad-ditt tiegħu. Imma t-tama tagħna hi li għalhekk rebaħ kulħadd. Rebaħ kulħadd għaliex qed nippreżentaw pakkett ta' kompromessi. Issa aħna llum ġejna quddiemkom anki biex nerġgħu nisimgħu f'din l-aħħar fażi. Ma jfissirx jekk tippermettu li ngħid illi nixtiequ nerġgħu inxolju il-pakkett kollu li pruvajna nibnu matul daw is-seba' snin flimkien ma' kull min esprima l-fema tiegħu. Imma anki f'dan il-mument lejliet jiġifieri qisu li wasalna, għadna qegħdin nippruvaw nisimgħu l-aħħar reazzjonijiet. Speċifikament ħallejna anki żewġ punti kompletament pendenti miftuħin biex anki issa fil-workshops nisimgħu x'għandkom xi tgħidu issa taraw mill-PowerPoint li sieħbi Dr. Farrugia se jippreżenta. Nitlobkom biex issa nimxu b'mod ordnat fil-preżentazzjoni bil-PowerPoint nisimgħu biss. Se jkun hemm żewġ ċansijiet qawwija għall-interventi ta' kulħadd. L-ewwel fil-workshops fej se nintaqgħu f'numri iżgħar u mbagħad fis-sessjoni plenarja. Ġifieri kull min għandu xi jgħid u kull reazzjoni li hemm nitlobkom iżommu għal daw iż-żewġ momenti biex issa nimxu ħarir fil-preżentazzjoni.
u kif anki semmew ta' qabli, qed nagħtuh 15 ċans biex dak li ma setgħux ikunu magħna llum ikollhom ċans jissottomettu il-femmi tagħhom. Ippermettu li nagħlaq billi nagħmel ftit ringrazzjamenti. L-ewwel nett lilkom ilkoll li ġejtu hawnhekk illum tant numerużi. Din il-preżenza qawwija lilna tagħmlilna kuraġġ illi l-futur tal-Malti qiegħed jitbiss minna. Għadna ġifiri nistaw nħarsu l-qoddim bċertu fiduċja illi issues li għandhom x'jaqsmu mal-Malti għadhom relevanti għan-nistana. Nixtieq nirringrazzja wkoll ovvjament lill-Ministru u l-Ministeru tal-appoġġ tagħhom. Nixtieq anke nirringrazzja lill-Kunsill tal-fiduċja li wera fiż-żewġ kumitati u l-membri tiegħu. Nixtieq nirringrazzja anke lill-Professur Manuel Mifsud illi fl-aħħar fażi konna jiena hu illi ħejjejna l-abbozz li ġabar flimkien il-ħjud kollha ta' dawn il-konsultazzjonijiet u l-deliberazzjonijiet taż-żewġ kumitati. U ma nistax illum ukoll pubblikament u verament minn qalbi nirringrazzja lil sieħbi Dr. George Farrugia li kien is-segretarju ta' dawn iż-żewġ kumitati illi b'impenn verament ġenerus u bħila jiena ngħidilha ta' barra minn hawn ġabbar fedelment id-deliberazzjonijiet kollha tagħna fil-kumitati, il-konsultazzjonijiet li saru u ġabarhom b'mod li aħna konna stajna mingħajr ma nitilfu l-kontinwità minn laqgħa l-oħra u minn kumitat għal ieħor narawx diġa sar u nkomplu nibnu fuq. Nirringrazzja wkoll il-President tal-Kunsill, il-Professur Fabri, u speċjalment hawn ma nistax ma ngħidx il-direttur tagħna eżekuttiv, is-Sur Thomas Paċ, laqas kellu mument hawnhekk joqgħod bil-qiegħda qiegħed iħaddem hemm wara. Kull min huwa mitla tal-Kunsill jaf il-ġenerożità tal-isforz ta' dan il-bniedem illi pratikament m'għandix kliem biex niddeskrivi r-wol tiegħu fil-Kunsill. Ġifieri jiena naħseb illi anki s-sagrifika ħafna mill-ħajja privata tiegħu addirittura biex il-Kunsill jimxi bil-mod illi rnexxielu jimxi. Jekk taraw anki l-pubblikazzjonijiet tagħna, anki l-karti li qassamnilkom illum, dan huwa kollu frott tal-insistenza tiegħu u tal-ħidma tiegħu. Grazzi ħafna, Thomas. Grazzi li. Ħanispjega ftit x'fih l-abbozz ta' dan ir-rapport. Sewwa rapport li kif diġà smajtu nbena tul snin sħaħ ta' konsultazzjoni. Kif rajtu f'dik il-kronoloġija, konsultazzjoni kienet wiesa u wasalna speċi ta' għal dan il-kompromess, għal dan l-abbozz. Mela, naħseb ikollkom tiskużawni ftit jekk għax skont kif għandkom fil-programm jiena suppost niqa' fl-10 u nofs. Forsi nieħu ftit minuti mill-waqfa tal-kafe. Skużawni jekk ma nlaħax. Għax kelli suppost nibdew daqsxejn qabel. Mela, tlaqna. Ir-rapport jinqasam b'mod ġenerali f'żewġ taqsimiet. Għandna l-ewwel taqsima li tinkludi fiha il-prinċipji bażiċi. Minn fejn tlaqna? X'inhu huma l-aktar affarijiet importanti li jsegwu mbagħad x'ngħidu hekk iservu ta' bażi għat-tieni parti tar-rapport. Tieni parti tar-rapport li tinkludi r-rakkomandazzjonijiet. Ħanibdew bil-prinċipji. X'inhu huma dawn il-prinċipji bażiċi ta' meta niġi biex nikteb il-kliem Ingliż li daħal fil-Malti. L-ewwel prinċipju fundamentali huwa li l-kliem mill-Ingliż jidħol biss meta l-Malti ma jaqdinix. Minn din irridu nibdew. Ġifieri mhux kapriċjożament. Jekk inti għandek kelma li verament f'dak il-kuntest partikolari, il-kuntest importanti ħafna, għaġġieli kelma f'kuntest tużaw l-istess kelma f'kuntest ieħor ma tużajiex. Mela, kelma jekk għandek ekwivalenti għaliha bil-Malti, tuża l-kelma Maltija. Qabel terġa' tissellef il-kelma mill-Ingliż, għandek mekkaniżmi oħrajn li tista' tikkunsidrhom. Għandek ngħidu aħna tista' testendi t-tifsira ta' xi kelma li diġà teżisti.
dan għal meccanizmu ġili jintuża, per eżempju għandek il-kelma leħħa, kelma li kienet diġa teżisti fil-Malti ma' f'sens differenti, u llum qed tintuża f'sens ieħor. Jekk nistaqsu tfal tal-primarja x'inhi leħħa, jgħidulek. Hija kelma li qed jintroduċuha l-għalliema fil-primarja, għalihom aħna kun għadu flashcard awtomatikament. Illum jirreferi għalihom bħala leħħa plural leħħiet. Jiġifieri dak huwa mekkaniżmu minnu. Mekkaniżmu ieħor huwa l-istess grammatika tal-Malti, il-morfoloġija. Tippermettilek li toħloq kliem ġdid. Issa x'inhu huma l-kundizzjonijiet li dan il-kliem jaqbad jew le? Mhumiex ċari. L-istess anke ħoss kif tinstema' l-kelma, jekk tkunx qisha tinstema' bħal kelma oħra li diġà għandek fil-lingwa, mhux dejjem tkun ċar, imma tista' tipprova kelma tista' taqbad u oħra le. Nafu każi fejn kliem ma qabadx u ħolquh personaġġi importanti ħafna, pereżempju bħal issa qed niftakar fil-famuża sikkieta ta' Dun Karm. Mhux veru, jekk nagħmlu xini sikkieta, hemm barra ma jgħidunniex fis-sens ta' silencer qed ngħid. Ma qabdix, imma kliem ieħor bħal tislieba qabad. Imma wieħed ta' min jikkunsidrah, pereżempju llum għandna kliem bħal stessu, li donna qed tintuża wkoll hemm barra fis-sens ta' selfie, ġieli smajna wkoll il-kelma ftajjarija. Bħala post fejn isiru l-ftajjar, dan it-tip ta' mekkaniżmu. Ġifieri qed ngħidu tkunx prontu tissellef il-kelma barranija, dak il-prinċipju. Prinċipju ieħor huwa d-differenza li teżisti bejn il-miktub u l-mitkellem. Huma żewġ aspetti tal-lingwa dawn. Però mhumiex l-istess. Normalment fit-taħdit waqt li qed nitkellmu hemm l-element ta' spontanjetà. Ħafna drabi tkun trid il-kelma malajr biex tkompli d-diskussjoni u huwa f'dan il-moment għaf li aktar inkunu suscettibbli li kelma mill-Ingliż nużawha toħroġ. Però fil-kitba li hija attività biex ngħidu hekk aktar maħsuba u għandek ċans torqom il-kelma u ssib il-kelma, hemmhekk wieħed qed ngħidu noqogħdu attenti ma ndefsux kliem mill-Ingliż bla bżonn, speċjalment meta niġu biex nikdbu. Jiġifieri, jekk għandek il-verb nieda jew vara, ma nkunux pronti u naqbdu nużaw il-lonċja, per eżempju, speċjalment meta niġu għall-attività miktuba. Prinċipju ieħor. Dan jistgħidher kontradittorju għall-ewwel wieħed, imma fil-fatt mhuwiex ikomplimiha anzi, qed ngħidu li mhux kull kelma li mal-ewwel daqqa ta' intidrilna żejda, bil-fors tkun żejda. Jiena f'daw il-kumitat il kont fihom tallimt ħafna minnhom, per eżempju, ikun hemm xi ħadd juża kelma bil-Ingliż tgħidlu le għandna ekwivalenti għaliha bil-Malti dik, imma tisiblek kuntest u ġibek darek mal-ħajt jgħidlek tgħidlu veru ara dak il-kuntest nużajn. Per eżempju, niftakar waħda minnhom kienet waħda mill-kumitati xi ħadd uża l-kelma tibbejkja, qedlu tibbejkja jiena m'għandniex taħmi. Speċi ta' issa ma naqbżux il-limiti, għalli tifhem tidelli ma tifinx fil-karozzi, inti qed lu veru ma tifinx fil-karozzi, għalli meta twarant it-tellar, għalli u l-isprejer imbagħad dak li jispreja jilek, għalli min ikun armat sew għalli kollu kamra kbira dan isu forn, litteralment forn, għalli huma l-kelma bejnietu ma jgħidx ħa naħmilek il-karozza. Jiġifieri kelli nara ħalli, jiġifieri mela. Tista' ssib kelma li għad ma daqatajn tidillek stramba ta' dana qed jaqbes il-limit u qed jitqażjes imma f'ċerti kuntesti ikollok bżonna. U hawnhekk għandna lista ta' eżempji fejn aħna derilna fil-konsultazzjoni tagħna li ċertu kliem ikollok tużah. Ċerti kuntesti partikolari qed ngħid. Per eżempju, ma titkellimx fuq il-ġisem tal-karozza inti, imma tuża l-kelma bodi kultant hu għandek afsa fil-bodi jew xi ħaġa hekk. Femna, u hemmhekk għandkom lista, per eżempju, tiċċetja. Tiċċetja, meta tmur għand tal-ħanut u ma tgħidx għamil nofsi għan iċċetja, normalment ħalli paċ paċ titkellem, imma fuq normalment tiċċetja tuża fis-sens ta' computer. U hawnhekk l-lista hija twila ħafna, hawnhekk għadna xi eżempji, all right, biex ma ntawwax m'hemmx għalfejn noqgħod naqrom kollha. Issa, prinċipju ieħor l-integrazzjoni lessikali hija determinanti u l-ortografija s-segwi. X'ifisser dan? Għax ħafna drabi naqbduh minn saqajh bil-kontra. Jiġifieri dan ma jfissirx li għax inti tara pereżempju iceberg miktuba b'dan il-mod tara miktuba jew xampu tara miktuba b'dak il-mod u tajt dan il-kliem mhux integrat fil-Malti.
Il-kelma l-ewwel tidħol normalment mhux bil-miktub. Fehmna? Jiġifieri l-kriterju ewlieni li bih niddeċidu jekk kelma daħlitx jew le għandu jkun l-użu mifrux u l-ħtieġa veru ta' dik il-kelma. Mhux għax tara miktuba u ma ddoqlokx. Hemm ċertu kliem li verament ma jdoqlokx imma ma tistax tgħid li ma daħalx fil-Malti. U laġejna għal dan id-diskors, lanqas il-kriterju tal-adattament morfoloġiku li huwa importanti ħafna li aħna sħaqna ħafna fuq hu, propjament dak waħdu biss lanqas huwa garanzija li kelma integrat jew le. Pereżempju, il-kelma plastik. La tieħu l-plural bil-Malti qijiet, lil għandek xi verb li joħroġ minnha nipplastik jew xi ħaġa hekk. Però ma nistgħux ngħidu l-kelma plastik. Mhijiex fil-lessiku tagħna, fil-vokabularju Malti. Prinċipju ieħor. Kelma mill-Ingliż jista' jkollha aktar minn pronunzja waħda u hawnhekk jibdew l-affarijiet jibdew jaħarqu. Niftakar dan il-punt iddibattejni ħafna sewwa. Il-kwistjoni hi din. Jekk l-ortografija tfornina dejjem deċiżjoni waħda u uniformi għal kull każ, tkun lingwistikament qed nitkellmu issa, qed issir violenza fuq din il-varjabilità lingwistika. Hawnhekk tajjeb niċċara l-affarijiet, qed nitkellem fuq il-Malti standard. All right? U qed nitkellem fuq kelma li verament hija mifruxa, ġi mhux għax inti tgħid li jiena ma jien ngħidlek, speċi ta' tkun fl-idjolet tiegħek biss u tgħid li tikkunsidra. Qed nitkellmu fuq il-varjetà standard u qed nitkellmu fuq fejn il-varjanti jkunu użati u mifruxa ħafna. Ħanati eżempju. Jiġri hawn ħafna Maltin li jgħidu kentin u ħafna oħrajn jgħidu kantin. Lingwistikament ma nistax ngħidlek din it-tajba u din il-ħażina. U ngħidlek dik it-tajba x'nu żgħajjen dik it-tajba, aħna minn aħna biex nimponu. Ġif dan istess ma tistax timponi. Eżempju oħrajn, meta jibda joqrob il-Eurovision, pereżempju nismagħhom anke l-istess persuna, anke jiena pereżempju daqqa toħroġ l-festival u daqqa toħroġ il-festival, tisimgħuhom da. Ma tistax tgħid li waħda hija aħjar mill-oħra, u hemmhekk kif qegħdin tara mhux qed nitkellmu fuq dialetti u ma żewġ kelmiet li l-użu tagħhom huwa mifrux. Ma tistax tikkundanna waħda minnhom. Qed tieħu ħsiebhom jiġifieri. U ma nistax ngħid li kif tebdi u tiktibx l-oħra. U l-aħħar prinċipju huwa l-maturità. Dina taħraq ukoll fis-sens ta' ġuħud jista' jgħidulek u jista' jattakkaw dawn il-kumitat jgħidulhom imma aħna ridna deċiżjoni bil-fors, mhux dejjem taħdem hekk is-sitwazzjoni. F'dak kif ħa taraw f'dawn il-proposti li ħanamlu, ħajkun hemm ċertu postijiet minnhom fejn qed ngħidulek inti ħa tikteb xi ħaġa, inti matur biżejjed, xi kultanza jkollok tagħmel għażla u li klas li tagħmilha b'mod intelligenti. Għax mhux possibbli ngħidulek li bil-fors dal-każ tikteb hekk. Jiġifieri qed hemm ċertu maturità fil-meħa jikteb. Rrid joqgħod attent meħa tkun l-udjenza tiegħu, rrid joqgħod attent kemm hu jixtieq li l-udjenza tiegħu li ħa jikteb għaliha sa tifhmu. Jiġifieri trid tagħmel ċerti deċiżjonijiet inti. L-importanti, u diħan nsemmiha ħafna, il-konsistenza. Jekk tagħżel ħaġa mbagħad ma tistax toqgħod tilab fl-istess kitba tal-inqas, tiddeċidi ħaġa imbagħad fis-sentenza ta' wara tiddeċidi mod ieħor, trid tkun konsistenti fil-kitba tiegħek. Ma dawk kienu biex ngħidu hekk il-prinċipji bażiċi. Issa ħa naraw daqsxejn il-proposti. Però qabel il-proposti infushom ħa naraw kif bdejna, miex x'iex bdejna. Is-sitwazzjoni preżenti. Mela s-sitwazzjoni preżenti tibbaża fuq dak li hemm fiż-żieda. U skont iż-żieda tgħidilna li kelma barranija titqies bħala Maltija meta tkun aċċettata u użata mill-poplu. U tgħidilna wkoll li jekk tissodisfa dawn il-kriterji din il-kelma għandha tinkiteb fonetikament. Jiġifieri dan x'jeżisti sa issa qabel dawn id-deċiżjonijiet. X'ifisser dan? Ifisser li jekk niġi biex nikteb switch, ngħid switch hija użata, aċċettata, irid nagħmel deċiżjoni, jien anke hawnhekk jiġi sal-lum. Aħna nistgħu nagħmlu rridu nagħmlu daw id-deċiżjonijiet. Mela tgħid iva naħseb switch hija użata, all right, il-poplu, mela dik irid niktebha bil-Malti.
u l-oħrajn ukoll. Però anka support u din ħafna jinsewa. Klim bħal dak issa bħal aircraft carrier. Inti meta tiġi biex tikteb aircraft carrier tajt mela aċċettata, iva aċċettata aircraft carrier. Użata mill-poplu, b'xi mod użata m'hemmx mod ieħor, mela suppost kont ir-regoli li hemm hekk, qed tissodisfa dawn il-kriterji, suppost ħan iktibha hekk. Hekk ifisser ir-regoli li hemm illum tiegħna. Mela. Mela aħna tlaqna minn hemm. Issa però fil-prattika x'qed jiġri? X'qed jiġri fil-prattika? Qed jiġri xi waħda minn dawn li ħansemmi. Hemm min jipprova jagħti dejjem sura Maltija lill-kelma Ingliża, hemm min jgħidlek jiena ħan ikteb kollox bil-Malt, la Maltija. Allora jiktib lek switch, roundabout, u jiktibhom tajjeb ortografikament, ma tistax tgħidu li dak żball, sewwa. Hemm min iħalli l-kliem miktub bl-Ingliż u jimmarkah. Jimmarkah bil-korsif, fil-virgoletti, doppji jew singli. Hemm min juża sistema mħalta, jiġifieri billi jikteb ċertu kliem la Maltija u ieħor iħallih bl-Ingliż. Jagħmel dik l-għażla li semmejt qabel, jiġifieri toqgħod tajt tara switch nara stramba jintaħ ħalliha bl-Ingliż. Però kod iddoqli ma narajx kell ħan iktebha bil-Malti. Hemm min juża sistema mħalta fl-istess kelma. Ortografikament dawn huma żballi, imma hemm min jagħmilha, hemm min jagħmilha. Per eżempju għandek biċċa bl-Ingliż, switch, imbagħad jagħtiha il-plural sħiħ bil-Malti, switchijiet taraw miktubin daw, min jgħallem speċjalment, imma dawn suppost kont ir-regoli tal-lum irridu nikkoreġuhom. Hemm min ukoll jikteb kelma la Maltija minn għalih qed jikteb bil-Malti imma jkun għadu influenzat mill-Ingliż. Forsi minna ma żgur anzi minna ma jkun jaf. Per eżempju, jiktiblek switch b'dak il-mod, minna li qed jiktibha bil-Malti. Jiktiblek computer dak il-mod. U ġieli rajt ukoll computer COMP, l-ewwel biċċa bl-Ingliż, imbagħad UTR, tara wkoll. Ġifieri dan normalment x'qed jiġri dawn il-ħames l-aktar każijiet tax qed jiġri bħalissa. Issa messaġġ ċar u konsistenti li l-Kunsill kien qed jirċievi fil-laqat li kellna fil-konsultazzjonijiet li kellna kien dal ġej. U ma tistax ma tagħtix kasu. Nevitaw forum ta' kidba li jitbiedu radikalment b'mod viżiv mill-kidba oriġinali, anke kif orejt slide xi żewġ slides qabel di, kien hawn rajt kommozzjoni hawnhekk għal dak il-kliem li kien forsi jidher stramp. Dak kien messaġġ, issa qed naraw aħna stramp li niġu mill-qasam tal-Malti, jaħseb wara min sewa. U dak kien messaġġ li konna qed nirċievu. U kien hemm min jirreferi għalih bħala mostri, ġieli smajt jiena qed nagħti preżentazzjoni jgħidlek jaq, ngħidu lek jaq. Alright, dawn kliem bħal dak jista' jaħsad lil qarrej bid-dehra stramba tiegħu u jtelfu anke fil-proċess tal-qari. Anke aħna naqra ħafna bil-Malti, ġieli jtelfuk. Allura għadna mela għandna dan ix-xenarju hawn. X'inhu huma l-possibbiltajiet? X'inhu huma l-possibbiltajiet li għandna? Issa biex wasalna għal daw, konna diġà ħadna l-isbaħ sentejn tliet snin jiġifieri. X'inhu huma l-possibbiltajiet? Huma dawn. Qabel morna l-possibbiltajiet, rajna kkunsidrajna dwar l-affarijiet għadna. Il-biċċa kbira tal-Maltin qed jiltaqgħu ma' dan il-kliem fil-forma miktuba tiegħu. Allura jkun diġà rawh bl-Ingliż, għalhekk ħafna drabi rawh stram bil-Malti. U il-kelma tkun indrat viżwalment u kif qed ngħidu s-siba bitqila biex taċċetta. U għadna minn dan kollu li semmejna għandna tliet possibiltajiet. Ta' kif kelma Ingliża nistgħu ninkorporawha bil-Malti. Hemm daw tliet possibiltajiet ħan ikkonsidrawhom. Li ma kienu daw l-ewwel possibilità. Il-kelma nikbuha bl-ortografija Maltija għal kollox skont kif jippronunzjawha l-Maltin. Importanti di. Skont kif jippronunzjawha l-Maltin. Mela allura inti tisma' chance, yacht, helikopter, tajer, etc. Alright? Qed tisma' kif tippronunzja, qed tikteb. Tiktibha la Maltija. Dik hija l-ewwel possibilità issa. Kull possibilità għandha l-vantaġġi u l-iżvantaġġi. U aħna għadna ejja naraw x'inhu huma dawn il-vantaġġi u l-iżvantaġġi ta' kull possibilità. Ħadd naraw x'nistgħu nagħmlu. Il-vantaġġi ta' din is-sistema huma dawn. Inti il-Malti jibqa' jinkiteb sistema waħda, anke qed jitgħallem iż-żgħar għandek sistema waħda
ġif anka jekk qed taqra dik li għalik inti tara stramba, però tifel ta' jertu jew jaqra jilek ġim. Għandek vantaġġ ieħor bejn ir-rabta bejn il-ħoss u l-kidba hija aktar diretta. Ir-rabta bejn il-fonema u l-grafema, bejn il-ħoss u l-ittra hija aktar ċara. Min jikteb ma jkollux għalfejn jieqaf jagħżel bejn sistema oħra, ma toqgħodx tieqaf tajt tara dinha jekk isir mhux bil-fors taqra ċem, jekk naqra bil-ma taqra ċem, jekk naqra b'sistema oħra differenti fehemna. Ikun aktar komdu minn ma jafx bl-Ingliż sew jekk Malti jew barrani. Jiġifieri jekk inti ma tafx bl-Ingliż m'għandekx problemi tista' tikteb. Dak huma l-vantaġġi ta' din il-possibilità. L-iżvantaġġi. Din is-sistema tista' tnaffar lill-qarrej tal-Malti li jaf bl-Ingliż għax inti tkun diġà rajt il-kelma bl-Ingliż tomoħħok u kif tara b'mod stramp tnafrek. It-tellef lil min ikun diġà jaf il-kelma bl-Ingliż fil-proċess tal-qari u l-kitba, it-telfek. Tista' toħloq varjanti ortografiċi ġodda minħabba il-klim Ingliż li fil-Malti ħa aktar bejn pronunzja waħda kif semmejna, għax inti tista' tara daqqa kantin, daqqa kentin, daqqa manager, daqqa manager, eċċetera. Ħafna drabi twassal biex tiċċajpar it-trasparenza tal-binja komposta tal-kelma Ingliża għal min jaf bl-Ingliż. X'qed ngħidu, ġifieri jekk inti taf bl-Ingliż u tara jien naf ħajja b'dak il-mod, laqgħa biex tikkonoxxi għall-kelma. Għax inti taf kif tinbena il-kelma, taf li hija magħmula minn żewġ elementi, ħaj u qab. Allora dak jista' jkun ta' żvantaġġ. Meta l-moħħ ikun qed jipprova jiddekodifika, jikkodifika l-ittri ta' quddiemu. It-tieni possibilità. Il-kelma nħalluha bl-ortografija għal kollox, bil-maqlub din issa, tħalli hija possibilità oħra di, tħalli l-kelma miktuba bl-Ingliż għal kollox. Kif għandkom dak l-eżempji? X'inhu huma l-vantaġġi ta' din is-sistema? Il-kittib jaqbad u jikteb il-kelma bl-Ingliż mingħajr ma joqgħod jaqaf jaħseb kif se jikteba bil-Malti. Jkun diġà jaqaf u jaqbad u jikteba. Tkunx tkun il-pronunzja tagħha fil-Malti, il-kelma ħad inkiteb dejjem bl-istess mod. Jgħid inti tajt kentin jew kantin, ħad iktibha dejjem bl-istess mod. L-iżvantaġġi ta' din il-possibilità. Il-Malti ma jibqax jinkiteb sistema waħda kif ilu jinkiteb sa mitwaqqif ta' sistema uffiċjali, ġista għandek taħlit ta' żewġ sistemi. F'nofs kitba bil-Malti il-qarrej isib kelma b'sistema ortografika differenti. Għandek din il-logħba żewġ sistemi li ħin kollu. Il-kittib se jiġi daru mal-ħajt meta jkollu jikteb kelma u din problema kbira. Meta tiġi biex tinflett il-kelma, biex taħdem il-kelma, kif se tiktiba? Jekk inti ħad tikteb pipe bl-Ingliż, kif se tikteb pipejiet? Dan il-mod, imbagħad niġu għall-verb, għandek l-inflessjoni tal-verb meta tiġi biex taħdem il-verb, jissejvja b'dak il-mod, għalli ftit kif ħa taqra. Jiġifieri din hija problema kbira. Żvantaġġ ieħor huwa, min mhux familjari mal-Ingliż, sew jekk ikun Malti jew barrani, se tiżdiedu diffikultà oħra li ħtieġa li jkun jaf jikteb u jaqra bl-Ingliż biex jikteb dak il-klim. U żvantaġġ ieħor ta' din il-possibilità hija li din is-sistema u anke din ta' min qed jikasa. Din is-sistema tista' tħajja l-użu indiskriminat ta' klim Ingliż li ma jkunx meħtieġ. Jissek inti taf li l-kelma tista' taqbad u tiktibha bl-Ingliż. Mela jsu kull kelma meta tiġi darek mal-ħajt minflok tara jekk hemmx ekwivalenti għalik bil-Malti, taqbad u tiktibha. U qed irid jikkunsidra wkoll it-tfal iżgħar li qed jitgħallmu għadhom qed jitgħallmu jaqraw jikbu bil-Malti. Jekk taqbad u tħallja bl-Ingliż kif inhi l-kelmet ngħidu. It-tielet possibilità. Fil-kitba tal-Malti inħaltu ż-żewġ sistemi, is-sistema il-Malti u s-sistema tal-Ingliż. Qed ngħidu hija possibilità hu. X'inhuma issa terġa' dan it-taħlit jista' jsir fuq żewġ livelli. Jista' jsir bejn kelma oħra kif ħa naraw. U jista' jsir ġol istess kelma, ħa naraw waħda waħda, fuq l-ewwel waħda, bejn kelma oħra. Qed ngħidu li dan il-kliem jinkiteb la Maltija, alright, dak il-kliem li jkun indara, u dak il-kliem li inti tista' tikbu bil-Malti bla diffikultà. Dak it-tip ta' kliem tikbu la Maltija, jkun indara, meta tiktibha tara ma tistonax fajnejk u tajt tara dan il-kliem jiena nista' nikbu bil-Malti. U l-bqija tal-kliem li ma jidħolx f'dan il-kriterji tiegħek, alright, tikbu bl-Ingliż.
Mela inti tittiġi biex tikteb ngħidu aħna dak il-kliem tajt ċans ara kif qed niktibha dina ma tanarix terata ħaniktibha. Għandek kliem li mill-ewwel kif tarhom tajt cruise tajt kien tibha bil-Malti laqgħas jifhmuni ħanħalliha bl-Ingliż. Imbagħad għandek kliem ieħor li anka inti stess tiġi fid-dubju, pereżempju helikopter tajt jekk niktibha bil-Malti kważi kważi il-forma tagħha kważi identika. Tiġi fid-dubju kważi kważi. Għandek din is-sistema, għandek din is-sitwazzjoni. Issa x'inhu huma imbagħad għandek bejn kelma u oħra. X'inhu huma l-vantaġġi ta' din il-possibilità biex ngħidu hekk. Din is-sistema tippermettilek tagħmel distinzjoni bejn kelma li dwarha meqbil u oħra li dwarha m'hemmx. Qed inqisuh bħala vantaġġ tagħha. L-iżvantaġġi tagħha din is-sistema kif għedna, din is-sistema jkun hemm bżonn ta' lista stabbilita ta' kliem Ingliż. Għax inkella inti għalik daħlet, għal dak ma daħliċ, mela biex issolvi għandek bżonn ta' lista, u din bżonn ngħid kelma fuqha. Din wara l-istudjajnija, bdejna ta' ġi għajdi, bdejna nagħmlu liqa minna xi tliet laqat, erba' laqat, kulħadd jipprova jagħmel il-kriterji tiegħu tal-liema kliem daħal u ma stajniex naqblu bejn minna bejn 10 minn nies aħseb wara hemm barra. Il-listi provajna nevitawhom għax huma problematiċi. L-ewwel nett tittara rrid kollok bil fuq li ma kliem verament daħlu li hemmhekk mhux ħajkollok żgur bil qatt. Alright? Imma jien ngħidu li għandek bil fuqha. Ukoll trid grupp ta' nies li ħin kollu jaħdmu fuqha. Għax il-kliem minn dieħel u minn ħireġ, kelma li aċċettajt għalhom fil-lista tista' toħroġ jien naf anke s-sena ta' wara. Jiġifieri fiha l-problema tagħha di tal-listi. F'dan il-każ. Ma ħniex qed nitkellmu fuq varjanti ortografiċi aħna. Għal ta' deċiżjonijiet numru wieħed kien hemm kliem li se tkiteb żewġ modi differenti li b'xi mod għandek din il-lista tajt solvejta, fehmna, imma hawnhekk qed nitkellmu kliem li dieħel kontinwament. Lista bħal din kifat tibqa' tkun aġġornata regolarment u jidħol fiha element qawwi ta' soġġettività. Wkoll dan din il-possibilità titlob li wieħed ikun jaf jaqra u jikteb bl-Ingliż. Il-possibilità l-oħra, it-taħlit ġo l-istess kelma, issa mhux għażla bejn kelma oħra, it-taħlit ġo l-istess kelma. X'inhu huma l-vantaġġi tagħha di? Il-vantaġġi għandek li tzok tal-kelma Ingliża jibqa' jien araf immedjatament. Jiġifieri minn diġà jaf il-kelma bl-Ingliż, għaf li għandu ċans li jarafha tkellmek fuq il-kelma pipejiet. U inti taf li pipe kif tinkiteb bl-Ingliż. Għandek aktar ċans tidentifika l-kelma pipe u allura tista' taqra. L-iżvantaġġi tagħha. Għandek l-interpretazzjoni tal-istess ħoss b'żewġ sistemi differenti f'kelma waħda u din tista' tkun ta' tfixkil kbira l-qarrej. Pereżempju, qed tara l-kelma jittrejnja. Inti moħħok qed jara żewġ qajiet hemmhekk. Però mhux qed jaqrhom bl-istess mod, ġo l-istess kelma qed ngħidu, u waħda qed jgħid A jittrejnja. Imma hawnhekk mhux A qed isen. Qed isen E. U dik kważi kull kelma. Timijiet. Għandek il-ħoss ta' I qed nirrappreżentaħ b'dik il-grafiem hemmhekk il-I. Però hawnhekk I qed ngħid ukoll ti mi jiet. Mela waħda qed niktbu bil-I u qed nagħmel IA. Jiġifieri hija problematika. Mhux ċar għan-nies problema oħra mbagħad, problema oħra dan biex kunu tafu ma xiex iltqajna ġifieri, kemm ma kienx faċli il-biċċa tax-xogħol. Mhux ċar għandix niddoppjaw l-aħħar konsonanti, mela tajt inti ħan iktiba b'sistema mħalta biċċa bl-Ingliż u biċċa bil-Malti. Tajt jiġġekja pereżempju, inti veru qed tara ġek hemmhekk u forsi moħħok jara ġek. Hemm anke hemm problemi kif tiktibha speċjalment lejn l-aħħar tal-kelma. Hemm min din il-kej jara żejda pereżempju, għax qed jara ġek bl-Ingliż tispiċċa si kej. Iħoss li jisu jikteb xi ħaġa doppja bil-Malti, jisu hemm dik it-tendenz, jiġġekja. U x'ta tagħmel allura meta tiġi biex taqra? Hawnhekk għandek ħosta ke li huwa CK, mbagħad għandek il-ke normali, jiġifieri din hija l-iżvantaġġ ta' din is-sistema. U barra minn hekk bim mhux familjari mal-Ingliż se distiedu diffikultà oħra għax jekk dan qed jagħżel jikteb biċċa mill-kelma bl-Ingliż, qed ikun jaf tal-inqas kif tinkiteb bl-Ingliż. Issa, minn dan kollu minn daw tliet possibilità, possibiltajiet, rajna li l-ebda waħda hi kif inhi mi plawsibbli. Allora, denna naraw x'sta jsir. U rajna li l-aħjar soluzzjoni hija soluzzjoni f'kompromess. U l-importanti wkoll il-valur tal-konsistenza.
Il-meta wieħed tiġi biex iddeċiedi ikun konsistenti. U rajna wkoll, u dan kważi kien hemm bil unanimu anka fil-konsultazzjonijiet ħarġet di li jagħmel aktar sens li l-kliem li għad tal-grammatika tal-Malti jinkiteb la Maltija. Speċjalment meta niġi biex nikkonjugalek verb. Alright, jekk naħseb li verb daħal għandi bżonnu. Alright, jagħmel aktar sens li ninsa kif jinkiteb l-Ingliż imma nikdbu la Maltija. Ħalli nkomplu. X'i fisser dan? Dan ifisser li kull kelma ta' niser Ingliż li daħlet fil-Malti u għadet ar-regoli morfoloġiċi tiegħu għandha tkompli tinkiteb la Maltija fil-fatti kienet it-tendenza ta'. M'hemm xejn ġdid hawnhekk, din kienet it-tendenza u hawnhekk kważi ngħid li kien bil-unanimu fuq għadi. Jiġifieri jekk ħanikteb strajkijiet jiena qed indaħħal il-morfoloġija hawnhekk il-plural, il-plural sħiħ ijiet. Jiena ma niktibix biċċa bl-Ingliż u biċċa bil-Malti, strajkijiet niktibha kollha bil-Malti. Il-verb ukoll tistrajkja, ktieli, eċetera, eċetera. Meta niġi biex għandi qed nara il-verb hemmhekk niskrinjaw pereżempju, għalbidu tara stramba, per jekk tħallija biċċa bl-Ingliż u biċċa bil-Malti mhux għar imbagħad tiġi mostruar imbagħad. Ftehimna għandek il-participju. Okej? Garaxjata. Mela kif tmiss il-morfoloġija, kif il-kelma tidħol fil-grammatika tintiseġ, iktiba bil-Malti. Nota importanti. Però di kella problema tagħha wkoll. Allura jiġi għajdlek, allura jekk jiena ngħidlek naf xi nom bl-Ingliż u nuża l-plural S. L-S mhix morfema wkoll bil-Malti, Maltija. Iva, l-esse tal-plural, illum titqis bħala morfema tal-plural bil-Malti. Imma għal dan l-eżerċizzju din ma kkunsidrajnijiex. Għaliex, għax inkelma, inkella kull kelma li tidħol mill-Ingliż, tista' tagħmilha S, alright, u tgħidli qed tinħadda bil-Malti u tħallija bl-Ingliż. Jiġifieri għal dan l-eżerċizzju din il-morfema S tal-plural ma kkunsidrajnijiex meta qed ngħid tidħol fil-grammatika Maltija. Ftehimna? Għax inkella klim bħal roundabout, stajdli l-esse mhux plural Malti, mela ħan iktibilek automatikament. Alright? U dana mar maridniex, għax kifat kull kelma bl-Ingliż inkella tajdli il-plural tagħha huwa esse huwa integratu u tħallija bl-Ingliż. Ħaġa oħra. Il-konsistenza titlob li s-surit kollha tal-istess nom jew tal-istess verb kemm jista' jkun. Mhux dejjem possibbli kif naraw aktar quddiem, kemm jista' jkun, jinkitbu bl-istess zokk, kemm jekk jinkiteb la Maltija u kemm jekk jinkiteb la Maltija bl-Ingliż. Jiġifieri, jekk ngħidu mela. Inti, dina l-aktar li tiġri fil-każ tan-nomi, 95% fil-każ tan-nomi. Għandek hekk. Jekk inti ħadd tikteb break bil-Malti, iddeċidejt li tiktibha bil-Malti, għandek il-plural breakijiet jew breaks. Jekk inti ddeċidejt li tiktibha bl-Ingliż, break. Alright, għandek il-plural breaks. Issa qed ngħidu fl-istess kitba tħallaġġ. Jekk inti ddeċidejt li għandek sentenza bħal di, kellu inċident għax marru l-brejkijiet, għal xejn naħfas il-pedala tal-brejk għax xorta waħda daħal fil-ħajt. Jekk inti ddeċidejt li tibda bil-brejkijiet u tiktibha kif tħossha bil-Malti, tużax brejk imbagħad bl-Ingliż. Fehna fl-istess kitba, tużax brejk. Jekk inti iddeċidejt li tikteb break. Fehna imbagħad uża breaks tal-laġġ. Issa, fil-każ tal-verb din il-konsistenza toħroġ awtomatikament għax is-suriet kollha tiegħu jieħdu iż-żieda ta' affissi Maltin. Għandek l-affissi, l-prefissi u s-suffissi u hemmhekk qed toħroġ dik il-konsistenza. Jiġifieri qed ngħidu dawn evitom. Dawn huma evitati li jikklejmja biċċa hekk u biċċa hekk, ċansijiet biċċa bl-Ingliż u biċċa bil-Malti. Dawk mhumiex aċċettati. Issa ħaġa li ħarġet di, ħadd minna ma kien jisu konxu mill-ewwel jew jafas ħafna fuqha din ma ħarġet b'mod ċar. Li għalkemm u jekk ma jixtieqx, imma hemm dik is-sitwazzjoni li kollok tagħmel għażla bejn il-verb u n-nom. Għaliex, għandek ngħidu aħna meta tiġi biex tikkonjuga l-verb,
naqblu li tikbu b'dan il-mod, per eżempju jiċċettja, jiskenja, jiġġogja. Forsi għall-bidu tara stramba ngħidu aħna jiċċettja hemmhekk, imma żgur kif għadda musa dik tibgħa JIC CHAT, eċetera, għax dik tiġi iktar mostru mbagħad. Ma din qisu hawn min jaċċetta. Però mbagħad ma jaċċettalekx chat u chatting. U din kienet toħroġ b'mod ċara ħafna kienu qed il-kidba tan-nom tnaffarhom. Imma kif jinħadem fil-verb ma tnaffarhomx, jaċċettaw. U allora kellha ssir din id-distinzjoni, jiġifieri qed ngħidu mela li meta l-verb il-kelma qed tikkonjuga ruha, qed tikkonjuga l-verb, hemmhekk qed tiktiba bil-Malti. Imma meta qiegħed fuq livell ta' nom għandek għażla. Jekkux bil-Malti jew bl-Ingliż. Hemm issa ġejjin xi suġġerimenti oħrajn. Mela, din hija importanti ara. Il-kliem ta' nies Ingliż qed ngħid kliem 95% minnu huwa nom. Imma ma tistax tgħid nomi biss, għax tista' ssib kuntest, tiskanta kif jaqraw il-kuntesti, allura tittoqgħod attent meta tfassal dawn ir-regoli, tista' pereżempju għandek adjettiv casual. L-għon tajt daħal fil-Malti jew le, min jgħidlek jiena ma nsibx kelma oħra minflok casual u tittieġi biex tikteb casual. Qed tifhem jiġifieri ġieli ssib xi adjettiv dan il-mod. Mela għalhekk qed ngħidu kliem, però 95% minnu jkun każin nomi. Il-kliem ta' nies Ingliż mhux integrat grammatikalment qed ngħidu, mhux integrat grammatikalment. Tista' tikdbu jew la Maltija jew tħallih skont l-ortografija tal-Ingliż. Mela, kif ħan il-proposta hija din. Jekk tiġi biex tikteb computer, hemmhekk tittamel waħda minn dawk l-għażliet li semmejna. Jew tiktibha bil-Malti jew għandek għażla tiktibha bl-Ingliż. Fehmna? Ara inti kum matul biżejjed, ara l-udjenza li ħad tikteb għaliha. Iddeċidi u kun konsistenti. Temna? Issa, mela ħana tu eżempju, ħan iftiemu. Namlu mod, inti tikteb scanner. Janom, allura għandek għażla hawnhekk. Jew għatqalija bl-Ingliż, jew bil-Malti. Strike l-istess. Imma strajkijiet ma nistax niktibha biċċa bl-Ingliż biċċa bil-Malti, għax issa daħlet fil-grammatika dik. Il-verb normalment kif għadna, ikun integrat, tidħol il-grammatika, qed tikkonjuga u hemmhekk bil-Malti. Għandek in-nom verbali, xorta qed nitkellmu fuq nom, jiġifieri għandek għażla skenjar tħossa li daħlet fil-morfoloġija fil-grammatika tal-Malti, dik għar fl-aħħar skenjar. Fehmna? Però mbagħad għandek għażla bej scanning ma daħlitx biex ngħidu hekk fil-morfoloġija Maltija, verament dak l-ING ma nafux se jiġri ma' żmien, jekk ħajbqa' dieħel jiġru bħal l-esse tal-plural, imma sal-lum din dan it-tarf jar tantu huwa mifrux li jitqies aktar mill-ING sewwa, allura scanning hemmhekk hija nom non verbali u għandek l-għażla. Il-participju passiv li hu integrat xi ħaġa mal-grammatika tagħna irid jinkiteb bil-Malti skenjat mhux biċċa bl-Ingliż jew biċċa bil-Malti jew bl-Ingliż. Eżempju f'sentenza. Il-hacker mela għandek nom inti u għandek l-għażla. Jew qed tħallija bl-Ingliż jew qed tiktibha bil-Malti. Ara inti kemm tridhom jifhmuk l-udjenza tiegħek. Daħalli fis-sistema għandek il-verb iħekjali bil-Malti, il-kontijiet bankarji, tressaq il-qorti u instabħati ta' għandek non verbali, hacking jew ħallija bl-Ingliż jew qed nitkellmu fuq nom hemmhekk dejjem fuq nom, għax li ħekjar bil-Malti meqjus rejad gravi. Mela bażikament nistgħu ngħidu l-għażla hija fin-nom. Alright, jew qed tħallih bl-Ingliż jew qed tiktbu tajjeb bil-Malti, mhux biċċa bl-Ingliż u biċċa skont ir-regoli tal-Malti. Skont ir-regoli tal-Malti. Issa, l-għażla bejn iż-żewġ kelmiet tal-kelma, mela, ikollha ssir minn min kun qed jikteb kif qed ngħidu, minħabba li mhux in-nomi kollha jipprestaw ruħhom minn daqs biex jinkitbu la Maltija. U hija soġġetta għal differenzi mill-individwa ieħor. Li mhux bil-fors naqblu bejnietna. Ċertu kelma jiena qed niktibha bl-Ingliż u inti tippreferi li tiktibha bil-Malti. F'każi bħal dawn il-kittib huwa ħieles li jagħżel il-kitba li tidillu l-aħjar. Fil-każ speċifiku fil-waqt li jżomm il-konsistenza fl-għażla tiegħu. Tajjeb, il-qabża minn sistema l-oħra. Mela dan issa xi fisser? Għandek text qed tikteb u għandek ċertu kliem huma bl-Ingliż fit-text. Inti għax iddeċidejt li pereżempju computer tikteba bl-Ingliż. Ġo text Malti, xi fisser dan? L-użu ta' żewġ sistemi flimkien bla distinzjoni jista' jwassal għal konfużjoni, xorta ġifieri għandek qed naqra problema qed hemmhekk li inti qed taqra bil-Malti ma tissib kelma bl-Ingliż speċjalment fejn jidħlu tfal iż-żgħar. Fehmna? Speċjalment fejn jidħlu tfal iż-żgħar.
kifet najdu din il-problema tinħas b'mod speċjali l-aktar fil-qasam edukattiv. U din, dal-punt, diskutejnieh kemm iddiskutejnieh, għadna sal-lum m'hemmx qbil unanimu għadu dibattibbli ħafna. U dan se jkun wieħed mill-punti li għadna nixtiequ nisimgħu l-opinjoni aktar fuq. Wara l-nispiċċa jien u l-waqfa tal-kafe se ninqasmu skont il-programm f'workshops. Sewa, u dan ħajkun wieħed mill-punti li nixtiequ aktar informazzjoni fuq u aktar opinjonijiet fuq. Ġifieri għandkom miktub qed jgħidli Thomas Hux fuq il-karta biex jgħinukom, għad-diskussjoni se jkun dan. Jekk il-kliem se nħallu issa qed ngħidu ħanħalluh miktub bl-Ingliż. X'ta nagħmlu? Ħanħalluha miktub ħan immarkawha jew le l-kelma biex nuru li bl-Ingliż jew le. Ħatħalliha bl-Ingliż hekk Roman jiġifieri mhux italics, ħatagħmlu kursiv, ħatagħmlu fil-virgoletti singli, doppji nixtiequ nisimgħu aktar fuqha. Naf li mhux se jkun hemm qbil imma tal-inqas inkomplu nisimgħu. U għalhekk għamilkom fi gruppi minn oqsma differenti, għax forsi kif nara jien bħala l-liem huwa differenti minn kif jara pubblikatur li jrid joqgħod jilgħab hekk bil-kliem korsif jew le. Temna, xi rakkomandazzjonijiet issa ħa niġu għal dawn ir-rakkomandazzjonijiet. Ħlief għal xi kliem li ndara jinkiteb la Maltija ikun wisq aħjar jekk dawn inħalluhom bl-Ingliż. Dan hija rakkomandazzjoni. Qed ngħidu ara, qed ngħidu jista' jkun hemm xi kliem li tikbu bl-Ingliż inti jew bil-Malti, imma minn dak li smajna u rajna nagħtu l-parir li dawn iż-żewġ kategoriji li ħansemmi l-aħjar tħallihom bl-Ingliż. Mhux qed ngħidu ma tistax tiktibhom bil-Malti, imma però mbagħad erfa' l-konsegwenzi inti jekk qarrejt jekk ma jifhmekx. Li huma dawn iż-żewġ kategoriji ta' kliem? Għandek il-kliem li l-forma ortografika Maltija tiegħu titbiet wisq minn dik Ingliża. Tinsewx line qetta importanti ħafna, il-kriterju viżiv importanti ħafna. Mela jekk inti tara pereżempju li meta tgħid biex tikteb union qed tara b'dak il-mod jew din, mhux qed ngħidu ma tistax tiktibhom bil-Malti, imma meta ikun hemm differenza kbira bejn l-Ingliż u l-Malti fil-viżiv aħjar tiktibhom bl-Ingliż. Din ġrat li pereżempju qed naqra jiena rajta ħoki pereżempju. Tkun għaddej taqra bil-Malti għandek il-prosodija u x'veru. Qed nagħtu suġġeriment li dan it-tip ta' kliem li jitbiet ħafna fil-viżiv aħjar tiktbu bl-Ingliż. Però ma ħniex qed ngħidu tikbux bil-Malti, ma tistax tikbu bil-Malti. Imma mbagħad il-konsegwenzi inti mbagħad. U kategorija oħra li jaqbillek tuża tħallija bl-Ingliż. Ija il-kliem kompost minn żewġ kelmiet anka dawn, anka fil-ktibiet li konna rajna fl-ewwel perjodu tal-kliem 35 ktiba u fil-konsultazzjoni ta' wara ħareġ ukoll dan. Iġifi dan it-tip ta' kliem li jkun kompost minn żewġ kelmiet għal xi raġun jidher ikrah ħafna offline. Immaġinaw, fire extinguisher, shock absorber, dan il-kliem kompost. Jekk tiktbu hekk, iktbu bil-Malti, però qed ngħidu aħjar jitħalla bl-Ingliż. U dan huwa l-kompromess. Dan huwa l-kompromess li trid tagħmel. Ma tistax tal-għajn qed tgħid kollox bil-Malti u kollox bl-Ingliż. Ira qed nieħu gost hawn il-kommozzjoni ta' ġifieri araw minn xi għaddejna dan il-perjodu kollu. Kif għandna niktbu issa la Maltija kliem Ingliż? Mela, inti ddeċidejt li kelma ħad iktiba la Maltija. Alright, għamilt lażla sewwa għamilt lażla u trid tikteb la Maltija. U hawnhekk qed nerġgħu nfakru ftit kif ħad tikteb bil-Malti, m'hemmx xejn bażikament ġdid hawnhekk. Ma rridniex nagħmlu terremoti, rajna ma dak kemm jista' jkun hemm xejn, ma r-regoli li hemm. Qed ngħid kemm jista' jkun għax tafu il-Malti kif hu format, għandek tliet elementi fih: l-Arbi, ir-Rumanz għall-Italjan u l-Ingliż. U daw jaħdmu b'sistemi differenti. Mhux dejjem possibbli tagħmel regola ortografika li timxi bl-istess mod għalihom. Għandna ħafna każi li jkollok tgħid għax diġejhom it-Taljan jitratta b'dan il-mod, diġejhom l-Arbi jitratta b'dan il-mod. Kemm stajna, pruvajna nżommu mar-regoli li hemm kif ħa taraw. Mela, regola bażika, inti ħa tikteb bil-Malti skont il-prinċipju bażiku, fonetiku, tikteb kif tisma'. Nerġa' ngħid kif tisma' il-kelma u kif pronunzjata bil-Malti issa.
qed nitkellmu fuq native speakers, all right, li jitkellmu Maltin qed jitkellmu bl-Ingliż. Mela, u din problema kbira. Tibda bil-konjugazzjoni tal-verb. Meta tiġi biex tikkonjuga verb. Il-verbi tal-is l-Ingliż tlaqna minnhaw, ikollhom mamma bħal kull verb ieħor fil-Malti. Mamma x'għamelu. Li normalment, normalment dawn ikunu jispiċċaw bil-ja tal-Ingliż minn qara x-xogħol ta' Manuel Mifsud, it-tipoloġija tal-verbi tal-Ingliż dan jirreferja lihom bħala verbi ta' tip de. Ora ikun mill-Ingliż normalment hemm dik it-tendenza li jispiċċaw billi tipprintja tixxut ja. Alright. Issa ridna għandek startja jistartja filmja jiffilmja. Imbagħad ridna ngħidu mela titlaq mill-mamma, xi titlaq minn x'imkien, alright? Il-mamma. Imbagħad mill-mamma irid joħroġ iz-zokk. Mor fehmi. Mill-mamma se joħroġ iz-zokk. U x'qed nifhmu b'zokk biex inkunu ċari. Qed nifhmu li iz-zokk huwa dak li jibqa' meta neħħu ż-żidiet kollha minn quddiem u minn wara minn mal-mamma. U għal din il-biċċa xogħol, jiġifieri wkoll il-ġeminazzjoni ma tqisitx parti miż-zokk, jiġifieri meta nirdoppjaw quddiem qed nagħmlu dawk it-tnejn doppji, qed ngħidu li l-ewwel waħda minnhom ma tqisitx bħala parti miż-zokk. Alright? Jiġifieri jekk għandi jixxutja u qed niktibha doppja xe, l-ewwel waħda mhux qed inqisha bħala parti miż-zokk. U tlaqna minn din. U anke biex tasal għal dik, tiddiskussjoni jitzqaħ. Mela, b'dan il-kriterju jista' jkollna hekk. Verbi li tzok tagħhom jinkiteb dejjem konsonanti singla. Mela immaġinaw dejjem għandek il-ja u ddim il-ja sa tikteb konsonanti waħda jew doppja. Dawn din il-kategorija qed ngħidu ikteb waħda. X'kategorija hi din? Dawn jinkludi pereżempju ara għandek klim bħal jillikja, jispidja, tiffidja, jiġifieri qed nitkellmu fuq verbi li t-sok tagħhom huwa b'sillaba waħda magħluqa tispiċċa b'konsonanti u l-vokali tkun twila. It-tendenza fil-Malti diki. Alright? U issa ma tħossix id-doppja hemmhekk. Imma u din importanti għaliha din għax ħadd irrepeti ruha. Meta bdejna nanalizzaw għax ma' kull pass bdejna ngħidu jekk nagħmlu hekk x'jiġri. U x'qed jiġri bħalissa. Tara kidbiet differenti biex tara tal-inqasem x'qbil ma' dak li qed tgħid. U sibna li fejn inti għandek iz-zokk morfemiku qabel il-ja li jkollu quddiemu konsonanti likwida jew semi vokali kien hemm tendenza u t-tendenza hija qawwija ħafna li dawn ma jirdupjawx. Jekk niftakar sew hawnhekk għandek il-konsonanti likwidi fuq xi tlieta minnhom kienet tinħass aktar. Imma mbagħad ma tistax toqgħod tikkumplika tgħid dawn it-tlieta hekk u r-rebgħa jinqas, tittixborhom imbagħad għall-prattiċità. Il-kriterju tal-prattiċità importanti ħafna meta tkun qed tfassal dawn l-affarijiet. Allura ġi nnutat li fejn inti meta għandek iz-zokk morfemiku qabel il-ja ikollok konsonanti likwida u jew semi vokali, it-tendenza li tkun tinkiteb b'waħda. Mela dan fl-istudju normalment lingwistiċi jirreferu bħala knockout factor. Jekk inti qabel il-ja għandek konsonanti likwida jew semi vokali għaw konsonanti għaw likwida jew semi vokali, konsonanti dajfin sewa, il-jew il-we, emmek dawn ħajinkitbu waħda. Eżempju, il-ġamja għamme waħda, skrolja taraw, il-likwidi, għonek għandek kas bil-je, ma tispiċċax tikteb tlieta ġifiri, ok? Ftemna? U dan faċli biex tiftakru, jekk quddiem il-ja għandek likwida jew semi vokali, ok, il-jew il-we, emmek tiktibhom waħda. U din ħaj irrepeti ruħu da. Għax dik kienet tendenza li kienet diġà ħarġet. Li ġiet innotata. Issa, verbi li tzok tagħhom jinkiteb dejjem qed ngħidu bit-tnejn quddiem il-ja, żewġ konsonanti quddiem il-ja. Dawn huma dat-tip, iċ-ċekkja, is-setja, stokkja, eċetera. Ġifieri qed ngħidu verbi li tzok tagħhom ikun b'sillaba waħda magħluqa u kollhom il-vokali qasira bid-darba, mhux vokali twila, il-vokali qasira. It-tendenza hija li dawn dejjem jinkitbu dejjem jinkitbu b'żewġ konsonanti warajhom. Ok? Klif għal dawk il-verbi li semmejna tal-konsonanti likwidi u l-oħrajn, klif dik il-kategorija. U hawnhekk għax taħseb li tkun solvejta u mal titfaċċalek xi ħaġa oħra. Inħolqu il-kategorija. Sibna li hemm kategorija oħra problematika. Dawn huma verbi li fil-pronunzja Maltija
joffru żewġ titkuk alternativ. Laqas qed naqblu issawnek fuq kif tippronunzja l-aktar ħaġa bażika tagħhom, ħa ngħidilkom għaxix qed nirreferi. L-ewwel hawn min jippronunzjahom dawk bl-aċċent fuq l-ewwel sillaba. U allura jekk tagħmel hekk inti itzok jisu jista' ma' b'konsonanti waħda. U hawn min jippronunzjahom mod differenti bl-aċċent fuq it-tieni sillaba, iqawwi l-ħoss tal-aħħar konsonanti u jisek tikteba doppja. Ħa nagħti eżempji. Per eżempju, hemm min jgħidlek ippanikja, hemm min jgħidlek ippanikja. Mifruxin dawn. Jiġri waqt ħoss li jisek tikteba singla u l-oħra tikteba doppja. U x'ta tagħmel bihom dawn? Hemm minnhom hemm, m'hemmx mijiet imma hemm minnhom. Hemm min jgħidlek ibbaġitja, hemm min jgħidlek ibbaġitja. U tibqa' għaddej fil-konjugazzjoni tal-verb. Xi persuni jinħassu aktar minn oħrajn. Hemm min jgħidlek ippolixxja, hemm min jgħidlek ippolixxja. Fejn qed waqgħa l-aċċent. U din ukoll għadha miftuħa kemm diskutejniha għandna ħsibijiet tagħna però nixtiequ wkoll li din tkun għad-diskussjoni. Però qabel niddiskutuha kemm ngħid xi ħaġa, hemmhekk għandkom xi punti wkoll biex niddiskutuhom fuq dak il-materjal qassamnilkom biex waqt id-diskussjoni tagħtu każhom. Fit-taħdid qed ngħidu pronunzja kif trid, ma jistax ngħidlek jiena qed ippolixxja jew ippolixxja. Alright? Imma meta tiġi għall-kidba, x'ta nagħmlu issa? Dawn huma l-mistoqsijiet. Tażel ħalli bda qabel, tħallihom it-tnejn? Jażla dik tista' tħallihom it-tnejn. Jew te waħda jew doppja te budgetja jew budgetja. Għandi kwarta tiegħi, għandi kwarta. Alright. Jew jekk tażel issa, jekk ma tħallihomx it-tnejn, liema ħa tażel? U wara ftit komplikazzjonijiet hemm jiġifieri. Qabel il-komplikazzjonijiet u l-possibilità ħa ngħidin. Jekk narbitraw favur id-doppja, tajt mela nikbuha doppja. X'ikun qed jiġri? Issa nkunu qed immorru kontra t-tendenza attwali tal-Malti li jersaq lej pronunzja Ingliża. Ġifi jekk ngħidlek ibbaġitja. Issa qed nersaq mill-Ingliż u llum nafu li l-Maltin jafu aktar bl-Ingliż u fost u forsi nista' nistema' strab ngħid ibbaġitja u polixja minn flok ippolixja għandek dal iżvantaġġ. Però jekk minn naħħa l-oħra narbitra favur is-singla wkoll hemm għandek l-iżvantaġġi tagħha. Għaliex? Għax veru nkunu qisna qed niffavorixxi l-pronunzja li dejjem qed tiżdied favur l-Ingliż ippolixja. Ibbaġitja, però fl-istess ħin għandek ħafna verbi fil-Malti li jirdupjaw l-aħħar iffesteġġja, skariġġja, iggaraxja. U li jidħol ħafna singli issa dan it-tip ta' kliem issu tmur kontra din it-tendenza. Mela x-xenarju huwa dan araw il-possibiltajiet kollha. Hija din. Nagħmlu wkoll dan il-verb. Tista' tiktbu ke waħda ippanikja. Għandek il-varjant ippanikja. Dak li jafu aktar Ingliż ippenikja. Jibqa' sejjer mhux fil-verb biss, sorry, mhux fil-verb biss imma anka fil-participju, fil-non-verbali, għax hemm bad titkompli hu. Għandek taraw jew irid tittieħed deċiżjoni mela qed ngħidu ħa nieħdu deċiżjoni. Okej? Jew waħda. Jew tnejn u tibqa' sejjer kullum kien tnejn. Fil-participju fil-non-verbali, jew tajt il-verb, dan huma l-possibiltajiet. Jew tajt il-verb jinkiteb waħda imma fil-participju u fil-non-verbali minħabba it-tarf jat u jar, alright, għalhekk huma distinti, tikteb doppja, jew inkella tikteb doppja fil-verb u fl-oħrajn tikteb singla. Dawn huma l-possibiltajiet li tajjeb li wieħed ikompli jiddiskutihom. Jekk ħaniddeċiedu li ħa ngħidu ħa nikbuha għala Maltija. Issa. Kliem sillaba waħda magħluqa u bil-vokali qasira. F'dan il-każ fil-Malti l-element konsonantali li jagħlaq sillaba aċċentata fuq di donnu wieħed jimxi, m'hemmx problemi. Dan it-tip ta' kliem jinkiteb konsonanti mtennija, jiġifieri tennija qed nifhmu tnejn l-istess. Jew inkella żewġ konsonanti jew aktar li jkunu differenti. Fil-Malti għandna din ir-regola, ġifieri kliem bħal minn, kull, qatt qed taraw vokali qasira, sillaba waħda, u warahom dawn normalment ikolli żewġ konsonanti jew l-istess jew ikunu differenti. F'xi każi anke aktar ħawwaġġ. Alright? Bl-istess mod, kliem Ingliż li għandu din il-forma, allura li huwa kliem Ingliż b'sillaba waħda magħluqa u bil-vokali qasira jinkiteb ukoll konsonanti mtennija jew inkella b'żewġ konsonanti fit-tarf. Pereżempju,
għandek set, gas, lot, van, etc. Hemmhekk konsonanti li ġifi l-istess konsonanti. Hawnhekk għandek konsonanti differenti, però tnejn xorta waħda, park, film, telf, jew inkella anka meta nżidu miegħu element ieħor tħallihom imtennija. Fuq hawnhekk normalment ma nsibux diffikultà, vannijiet jew blokka. Però hawnhekk kaf li niġu f'dubju. Imma jekk qed tikteb blok. Anzi hawnhekk blocks, jekk qed tikteb blok bid-doppja ke, jekk qed tikteb blocks issa żomm bid-doppja ke. Temna għax dawn każijiet bħal dawn hija problema. Jekk qed tikteb tip doppja p, tips tagħmilx p waħda doppja p. Għax il-każi l-oħrajn tinstema doppja gas gassijiet. All right, għax għandek il-vokali warajha. Issa, eċċezzjoni għal din, eċċezzjoni għal din. Ma kienx il-gostana li nsemmu l-eċċezzjonijiet, ma meta jkunu qawwijin ma tistax tibqa' għaddej. Għandek il-konsonanti mtennija ta' zokk issir singla meta għandek dak it-trufijiet. Ħareġ ċar minn dak li konna qed naraw li meta għandek dawk it-trufijiet normalment ma nirdupjawx b'mod ġenerali, b'mod awtomatiku, jiġifieri kliem bħal bukja tħossa doppja ke, però booking ma tħossix doppja, m'għandekx booking jew flash doppja xi, imma flashing ma tħossix. Temna, dawk li jispiċċaw IR, ING u IS. Dina ħarġet ċara. Ġi ma tistax tibqa' għaddej imbagħad. Għalhekk għattilkom preferibbilment iżżomm l-istess zokk fejn hu possibbli. F'ħaġa bħal din mhix possibbli. U għandek dejjem dik li semmejna qabel, jekk iż-żokk tagħhom jispiċċa bil-likwida jew semi vokali, dik awtomatikament waħda. Għalhekk għattilkom tibqa' tokkordi. Issa, nota dwar iż-żokk. Jista' jgħid imma ma stajtux xi ħadd jgħid ma stajtux tkunu konsistenti. Din qlibtu xi ħaġa fil-Malti, le, din tiġi teżisti fil-Malti. Teżisti kemm mal-element semitiku. All right, li tzokk ikun differenti jista' jkun differenti. All right? Inti għandek dan it-zokk, raħal u raħl, it-tnejn qed jirreferu l-istess ħaġa. Fi klieb bħal pereżempju raħal u raħli. All right? Imma ma ngħidx raħali, hemm raġunijiet mhux solqogħdu nidħlu fihom. Hawnhekk jgħidu il-kelma teknika jella l-omwor fija taz-zokk, imma mhux solqogħdu nidħlu f'dawn id-dettalji. Però xi drabi tgħid fisser, imbagħad ma tgħidx fisseru u ma fisseru u ma fissru. Qed teżisti diġà fil-Malti. Anke fl-element romanz. Daqqa tgħid divid u daqqa diviż u taf li qed tirreferi għall-istess ħaġa. Fi klim bħal pereżempju id-divida u diviżjoni, it-zokk jisu jkun hemm din il-varjazzjoni fiż-zokk. Issa qed teżisti fis-semitiku. Fir-rumanz qed tibqa' teżisti wkoll fl-Ingliż. Okej? Issa mela kliem sillaba waħda magħluqa u bil-vokali twila issa. Kliem Ingliż b'sillaba waħda magħluqa bil-vokali twila fil-Malti ma jinkitibx b'konsonanti imtennija fit-tarf. Anka meta nżidu xi elementi miegħu. Jiġifieri jekk tikteb sit, tiktibha bil-Malti b'dak il-mod. U tħossha inti din normalment, għax il-vokali twila, sit tħossha te waħda, gris, mhux grej, gris dara, meta tigriżja xi ħaġa. Team, alright? U anka meta żitt miegħu elementi oħrajn, jiġifieri jekk tikteb team, imbagħad tikteb teams inti. Emme waħda. Jekk qed tikteb sit, imbagħad tikteb sit te waħda. Okej? Jekk trid tiktibha bil-Malti. Fuq il-plurales, diġà għandna xi ħaġa fuq il-plurales. All right? Kif tqisu bħala morfema jew le. Issa kif tiktbu? Qed ngħidu li l-plural s għandu jinkiteb bħala s. Okej? Anke meta ma jinstemax s. Pereżempju inti għandek clubs qed tisma' żgħ, però ma tiktib żgħ. Għandek blogs qed tisma' żgħ, ma tiktib żgħ. Tiktbu s biss, ma nafx għandna minnhom xi żewġ każi jew tlieta forsi, meta inti il-plural s ikun jisub sar parti mill-kelma. U laqas ikollu funzjoni ta' plural. Pereżempju għandek boots, fil-fatt il-plural ngħidu bwiet aħna. Okej? Ma tiktibix bless ġifieri, għandek ma tiktibix hekk. U għandek shorts, il-plural hija xorzijiet. Okej, okay. Ma tiktibix xi oretes. Okej, okay. Hemmhekk biss. Issa il-prefiss X dana darilna li kena ngħidu xi ħaġa fuq ukoll, għax bħalissa hawn rebus kif jinkiteb daqqa bis-sink, daqqa mingħajr sink, u għadna issa ċans li wieħed jaqtaħħa din. Sewwa, qed ngħidu li l-prefiss X jista' jinkiteb jew tħallih kif qed ngħidu bl-Ingliż jew kif kien oriġinament mill-Latin. Għamil żewġ modi għax għadna għadha mhix deċiża jekk kussan jiktbu bil-korsi fija le l-klim li ħanqallu li ġej mill-Ingliż għalhekk. Però ħan iktbu separat minnhom. Jew inkella tista' tiktbu bil-Malti, all right, bil-Malti u xorta separat. Jiġifieri hawnhekk qed ngħidu jekk imbagħad ħadd tikteb innom ta' wara bitra kbira, għandu jinkteb bitra kbira. Okej? Okay? Imma separat, mhux bis-sink.
Ok, u ġifiri da jieġi kieku jidħol, ma dawk id-disa li għandna prefissi, jew prefissojdi, dak li fid-deċiżjonijiet wieħed jissemmew għandek prim, second, terz, jiżdied magħhom, jkun separat minn m'għandhom, mingħajr is-sink. Ok, sa jkolli aħna ġef jitax l-inkontrija. Il-kitba tal-vokali tal-leħen ma wasalna lejn l-aħħar, le, insomma, ma fadallix wisq. Il-vokali tal-leħen, għax din hija problematika wkoll. Meta quddiem kelma Ingliża tinħass il-ħtieġa tal-vokali tal-leħen, ortografikament din għandha tidher bħala parti integrali mill-kelma u għandha segwi l-istess stil li ġifieri qed ngħidu. Jekk int ħad iktef fil-virgoletti, iktiba ġol virgoletti mal-kumplament. Jekk inti ħad iktiba italics, iktiba italics. Kif nis-sitwazzjoni bħalissa jkollok tikteb pereżempju il-qi suppost mhux italics u l-kumplament italics. U l-problema għar meta tiġi biex tiktiba, suppost meta tiġi biex tiktiba, tittamel il-qi barra l-virgoletti. U l-kelma ta' wara speaker tagħmilha ġol virgoletti, qed ngħidu ibqaddej għax iżjed jidrinna li jagħmel sens. Ok? Mela sitwazzjoni di. Meta l-vokali tal-leħen tiżdied ma' nom komuni, titli jew ismijiet ta' kariga, tinkiteb ħaġa waħda ma' nom b'dan il-mod. Ġif tikteb l-spanner, l-skateboard, l-skip, hawnhekk għandna isem ta' kariga, l-speaker pur borġ, aħna kif inhi bil-Malti bħalissa ngħidu nikbu hekk. L-ispiżja ġifieri kbira u l-essezajra, l-ispiżja pur borġ. Mela bl-istess mod, jekk inti għandek kelma mill-Ingliż, biex ma nqogħdux ġejna bit-Taljan mill-Ingliż, għandek kelma mill-Ingliż, l-speaker kbira u l-essezajra. Imbagħad għandek nomi propji li jinkitbu bit-trick bar dawn u li ma jinkitbux la Maltija, li ma jinkitb li ħanħallihom bl-Ingliż. Nagħmel hekk. Bażikament hekk qiegħda bħalissa di sewwa, m'hemm xejn ġdid. L-sprite għandek trademark hemmhekk biex għajnek imorru fuq l-isem, għandek forsi isem ta' post, l-Splash and Fun, nagħmlu mod li jeżisti xi wieħed bħal ma nafux jekk jeżisti. L-Sky Mountains pereżempju, tittiktibha hekk f'temna. Bażikament kif inhi bħalissa di. Imbagħad għandek quddiem rajna provajna naraw il-possibbiltajiet kollha. L-ismijiet xjentifiċi u l-ismijiet tal-pubblikazzjonijiet x'għandhom differenti. Daw irid jinkitbu italics normalment. Kif qed tiktibha l-vokali tal-leħen? Quddiem dawn tiktibha italics bħalhom però żgħira darba. Ftehemna? Għandek l-isem tal-ismijiet xjentifiċi jkunu normalment bil-Latin, jkunu l-ewwel wieħed jinkiteb bit-tra kbira sewwa. U l-ismijiet ta' pubblikazzjonijiet. Anka din iddibattejna ħafna fuqha. Imma jidrinna li meta qed tagħmel hekk m'intix qed timmassakra. Għajnek xorta fuq Spanish for Dummies, għax l-argument kien li dik li mhix parti mill-isem, però kif qed tiktibha mbagħad? Għalija weħeda, jew inkella ma tagħmilx imxengla, u deher li l-aħjar mod kim dan il-mod. Xorta għajnek inti qed imur fuq il-ktieb. U m'hemmx ħafna każi minnhom dawn. Ok? Issa. Mela bil-kidba u bil-kidba qed ngħidu għax dik il-problema bil-kidba kollox ġol virgoletti, mhux li barra mill-virgoletti. Għax jekk ma tagħmilx hekk, ikollok tiktiba barra mill-virgoletti. Issa, wasalna lejn l-aħħar, il-kidba tal-artiklu u prepożizzjonijiet quddiem kliem u taqsiriet mill-Ingliż. Hawnhekk quddiem kliem miktub mhux la Maltija nikbu l-artiklu jew il-prepożizzjoni mal-artiklu skont kif nisimgħu. Qed ngħidu quddiem il-kliem Ingliż. Ikteb skont kif tisma' l-artiklu u l-prepożizzjoni, mela ma tagħmilx ISE, inti mhux ixxew qed tajt hemmhekk, tibqa' sejjer sewna fil-Eurovision l-interpretazzjoni ta' Elix jew Telix din kif inhi skont id-deċiżjoni tista' tagħżel waħda jew l-oħra, sewwa b'każett hawnhekk għandek il-prepożizzjoni fi cubic issa dina qed ninnotaw li qed tinbidel fil-Malti wkoll. Ħafna li qed jinnexxielhom jippronunzjawha F pereżempju, mhix problema li jgħidlek f'cubic. F'dak il-mod jista' jiktiba F apostrofu. Ok? Issa, dan japplika wkoll għall-akronimi u l-inizjaliżmi. Jiġifieri jekk inti għandek ngħidu aħna l-akronimi meta għandek it-taqsira li tinqara bħala kelma waħda. Il-UNESCO qed taqra kelma waħda. In-NATO jew in-NATO, in-NASA, ir-RAI, il-ħu. Però mbagħad għandek xi każi fejn jinqraw inizjaliżmi taqrhom ittra ittra inti anke wkoll timxi mal-kriterju fonetiku. Hemm min jippronunzja m'għandniex ħafna minnhom ta' dawn jiġifieri m'hemmx wisq. Ma semmejnih, għax l-aktar li jissemma. Hemm min jippronunzja il-ħu u hemm min jippronunzja bħala ittra ittra, il-WHO. Qed ngħidu ġifieri imxi mal-pronunzja. Is-CMTU, l-RTK. Ok? Fl-MUT, eżempju mal-prepożizzjoni, fil-UHM, b'GPS, f'SMS, sa jew SLSA. Ok? Issa. Il-kitba
wara kliem u taqsirjiet bl-Ingliż. Qed ngħidu kliem għax din hija kategorija usa, għax hija differenti minn ta' qabela. Imma qabel ridna nagħmlu dina nagħmlu l-affarijiet ċari. Ħanala, tliet minuti oħra, tajjeb. Is-sistema ortografika tal-Malti hija bbażata minn prinċipji differenti. Għandek prinċipju fonetiku, kif rajna fonoloġiku, morfoloġiku, u għandek ukoll il-prinċipju viżiv li rajna kemm importanti. Ok, issa. Mela, il-prinċipju viżiv jintuża fost l-oħrajn, forsi m'aħniex daqshekk konxi tiegħu din, ma hekk jiġri, meta ikollna kliem li jispiċċaw għajnu u għajni x'jiġri. Inti għandek din, jitilgħu it-taraġġ. Kiek kun imxi ma' dak li qed ngħid, ngħidlek jitilgħu, anke fit-taraġġ ngħidlek jitilgħu it-taraġġ, qed nismagħha dik il-qi, imma ma tinkitibx. Drajni dik ir-regola għandrat ma tinkitibx, jiġifieri sempliċiment għaliex? Għax qed nimxi mal-kriterju viżiv. Jiena qed nara vokali hemm u ma niktibx vokali warajha. Ok? Issa, għandek eżempju oħrajn, pereżempju nista' ngħidlek nistgħu inkunu, però li ma nagħmilix. Għaliex? Għax qed nara vokali quddiemha. Dan huwa l-prinċipju viżiv. Ok? Ngħidlek għal l-istess, jistgħu ikunu, jiena ngħidlek, però ma niktibx hi. Ok? Mela. F'dawn il-każi kollha ma nimxux mal-prinċipju fonetiku, iżda mal-kitba tal-vokali li qed naraw quddiemha mal-prinċipju viżiv. U din kellna nikkonsidrawha. Idealment kien li timxi mal-fonetiku idealment, imma s-sitwazzjoni hija differenti. Ok? U allura għandek hekk, kellna naslu għal dinha wara għamilna testijiet, ġifieri ġina mhux ma kienx jaqbilu. Dejjem jiġifieri kun ma jaqbilx, imma meta rajna. Għamilna testijiet, għamilna u qed mit-testijiet kien stħarriġ grazzi għal sħabna tal-Junior College, kien hemm xi test fuq xi 300 student kienu għenuna naraw biex nanalizzaw għad il-ħaġa u xorta tibqa' ma toħroġ xi ħaġa ċara bejn il-fonetiku u l-viżiv. It-tnejn għandhom il-problemi tagħhom, però maħabba raġunijiet li ħansemmi kellna mmorru fuq il-viżiv. Għal-raġunijiet li ħansemmi, għall-prattiċità bażikament. Ok? Inti, allura qed ngħidu hekk, jekk lecture tispiċċa b'konsonanti, wara ma tam u rew tħallija bil-we. Minkejja li jisa qiegħda maqbuda il-we, tħallija bil-we. Inti kull ma tittamel għal prattiċità il-kelma ta' quddiemha biex tispiċċa. Jekk tispiċċa b'konsonanti, alright, pereżempju tagħmel il-vokali tal-leħen, alright, jekk tispiċċa b'konsonanti, jekk bil-vokali ma tagħmilx. Jekk timxi magħha huwa prattiku. Tajjeb ħafna. Tajdu l-ma lecture mhux kulħadd jaf kif tippronzja, il-problema mhux dik. Għax għalhekk tittara kollox, hemm każi fejn pereżempju għandek bħal dan l-isem. Hemm min jippronzja naf Lora, hemm min jippronzja forsi b'mod ieħor u tibda tiżdied anke da min jgħidlek Simon, però min jgħidlek Simon. Hemm min jgħidlek Renault, kun taf ikollok ċertu bel, però min jgħidlek Renault. Mela daqqa qed tisma' vokal, daqqa qed tisma' konsonanti. U l-problema jar minn hekk meta inti ma tkunx taf kif tippronunzja. Meta inti għandek di, pereżempju, kif qatt tippronunzja? Beaulieu, pereżempju, jew Lim, jew xi kunjomijiet strambi. Ara tgħidu li dak mortu ssibu, imma fil-kuntest anke li semma l-Ministru, morru fl-iskejjer huwa minn huwa Lim u jara li l-kunjomijiet li jeżistu. Laqqas kun taf kif tippronunzjahom. Alright? Fejn, pereżempju, di jippronunzja fenxo. Jew l-eskwa. Minħabba dawn ir-raġunijiet, kien hemm raġunijiet. Jekk timxi mal-kriterju viżiv jaqbillek. Ok? Jiġifieri u anke din ridna naqtaw la rasa, meta inti għandek it-taqsirijiet, inti tista' tgħid ta' wara nofsinhar ta' flaxija dejjem jispiċċaw daqja b'konsonanti jew vokali, meta għandek daw it-taqsirijiet, jekk inti tispiċċa b'konsonanti, mur mill-ewwel. Ara xi hemm qabel, u solvija, u anke minn qed jgħallem, u anke minn qed jikkoreġi, jiġifieri mhux kif toġobni, qed nikkoreġi hemm regola ħadd konferma kulħadd imbagħad. Ftehemna? U allura għandek dawn l-eżempji, jiġifieri jekk ngħatu qed tispiċċa, tippronunzja ngħidu u ngħatu, eċetera, eċetera. Inti qed tara vokali mela ma tagħmilx vokali tal-leħen wara. Ok? Il-ġustifikazzjoni tagħha di biex tkunu tafu li kien hemm raġuni għaliha huma dawn nispiċċa bihom. Għandek għall-prattiċità mela qed nużaw il-kriterju viżiv. Diġà jintuża kif rajna fir-regoli tal-Malti, mhix xi ħaġa maħluqa di. Diġà jintuża, all right? U mhumiex x'tista' tgħid li ma nistgħux nibdluh, pruvajna ma nibdlux kemm jista' jkun, all right? U mhux fil-fatt l-aktar jgħidli għax isiru ħafna żbalji fih, mill-ittieżijiet li għennatu mhuwiex fil-fatt l-aktar żbalja dan, l-aktar żbalji li jsiru fil-Malti mhux dak, fil-konsonanti doppji. Teżi wara l-oħra toħroġ dik. Allora ma tistax tgħid pereżempju neħku t-tieni forma għax isiru żbalji fil-konsonanti doppji, ma tistax. Mela,
Diġej jintuża b'mod regolari. Jeżistu ismijiet li ma tkunx taf kif jippronunzja, anzi jkollhom mod wieħed kif ta' pronunzja kif rajna. Jeżistu ismijiet li ma nkunux nafu kif jippronunzjawhom, ta' spiss niltaqa' ma' akronimi u abbrevjazzjonijiet li ma nkunux nafu kif illisnuhom, ma tkunx taf. Alright? U dan il-prinċipju jiffaċilita wkoll l-implementazzjoni ta' ċekkjatur, anke jekk tiġi biex tagħmel ċekkjatur huwa eħfef, alright? Japplika fil-qosor, japplika fil-każi kollha fejn il-kriterju fonetiku ma jaqdinix. Ma jaqdinix il-prinċipju fonetiku. Joħloq uniformità fl-ortografika, inaqqas l-inċertezza fil-kitba, kemm min qed jikteb, kif ukoll għal min qed jikkoreġi jew jitgħallem il-Malti. Bażikament dak li fih. Issa sta għalina mela li niddiskutu. Grazzi. Mela, ħankomplu bis-seminar tagħna. Issa sankunu qed nippreżentaw dak li ġie diskuss fi gruppi, għandna ħames relaturi għal kull grupp naturalment, imma qabel nixtieq nagħmel xi ringrazzjamenti importanti ma nixtieqx ninsihom, qabel xejn lilkom li ġejtu hawnhekk numerużi. Grazzi ħafna li ssagrifikajtu s-sibt u ġejtu hawnhekk, napprezzaw immens għax aħna nħobbu nisimgħu u nixtiequ nisimgħu sal-aħħar kif naħseb xebbajnikom ngħidulkom illum. Nirringrazzja ħafna u nsellem ukoll lil kull min qed jarana fuq l-internet, naf li hemm numru ta' impjegati fl-Unjoni Ewropea, tradutturi, għarrija tal-provi, anzjani li ma setgħux ikunu hawn illum, għawċin illi hawn uħud minnhom hawnhekk nirringrazzjahom doppjament. Imma wkoll lil dawk l-awċin li qegħdin id-dar isegwuna. Nirringrazzjaw ukoll ħajr speċjali lill-membri tal-Kumitat Tekniku u lill-membri tal-Kumitat ta' qabel illi ħadem bla dubju fuq dan il-kliem. B'mod speċjali għandna lill-Professur Albert Borċ u Dr. George Farrugia, segretarju u kap tal-Kumitat. Grazzi ħafna. Nirringrazzjaw ukoll ir-relaturi li se jkunu qegħdin jirrapportaw issa. Grazzi wkoll bla dubju lill-Professur Ray Fabri, il-President tal-Kunsill, illi ħadem ħafna wkoll biex stajna minna dan is-seminar dal-għodu, lis-Sur Xavier Semmaġus, nixtieq nirringrazzja ħafna illa għaliex minajlajnuna tiegħu żgur illi ma stajx nagħmel ħafna mill-affarijiet la minna. Nirringrazzja wkoll lill-Marija Zoppardi, Dr. Olvin Vella u Joseph Borċ. Grazzi ħafna tal-għajnuna illi kull meta nħabtulkom insibukom. Grazzi. Inselmilkom, bdejna niddiskutu fil-grupp tiegħi jekk għandix nimmarkaw il-kliem. L-argument kien, ovvjament kien hemm żewġ argumenti favur u kontra, ħanibda iva li għandna nimmarkaw. Kien hemm min esprima element ta' biża għall-fatt li jekk m'aħniex se nimmarkaw ħanagħtu liwej. Ħanħallu lill-istudenti, tajjeb, ħanħallu għax l-inkwiet kien fuq l-istudenti, fuq it-tfal l-aktar, li jistgħu jitbu kliem mill-Ingliż kemm iridu bl-Doċċ f'liema ċirkostanza jridu u anke jekk diġà għandna kelma fil-Malti. Ġifieri b'dan il-mod jekk ma nimmarkawx, tajjeb l-istudenti ma jagħmlux sforz biex idaħlu biex ifittxu sinonima Maltija li ilha teżisti. Tajjeb isbuha komda li jdaħlu kliem mill-Ingliż kif iridu kemm iridu. Fl-opinjoni personali tiegħi dan rajtu argument mibni fuq il-biża li mbagħad ħandaħlu ħafna iktar kliem milli għandna bżonn fl-Ingliż. Sa ansitra kien hemm min qal allura naqbdu l-Oxford Dictionary jew Oxford undaħluh kollu fil-Malti. Le għax il-kliem kollu mill-Ingliż jista' jidħol b'dak il-mod. Kien hemm min qal le xorta waħda huwa ħażin li ndaħlu kliem li diġà għandna. Xi ħadd qal pereżempju it-tifel qiegħed fix-xejd tas-siġra. Qed tifhem ovvjament huwa żball u bħala liema sempliċiment nikkoreġuh u nagħlmu l-kelma li għandu bżonn ikun jaf. Il-punt ukoll ta' min irid li nimmarkaw il-kliem qal ukoll kien hemm min qal ukoll illi ħajkonna b'dan il-mod żewġ sistemi ortografiċi differenti illi jistgħu jfixklu lill-istudenti. Tajjeb meta jkunin jaqraw niftakar meta kien nagħmel darba l-poeżija niftakar ta' Anton Buttigieg minn huwa l-imja f'xini, jaf li mi,
kien hemm iż-żifna Foxtrot. Tajjeb, u timmaġinaw meta ma kienx miktuba ngħid Alex kif qrawha l-istudenti x'baqgħu għaddejjin ovvjament bil-fonetika Maltija. Il-puntu u hawnhekk fejn qbilt jiena min qed jibża il-puntu li rridu nkunu konxi ta' meta nisselfu, rridu nruhom l-istudenti ta' meta qed nisselfu, nkunu konxi tal-kliem li dieħel. Imma min ma qabilx li nimmarkaw. Kien hemm min argumenta illi meta kien dieħel il-kliem Italjan fil-Malti. Alla ħares kien qatt isir dak l-isforz li nimmarkaw ukoll dan il-kliem għax inkella nispiċċaw kliem immarkat Taljan, kliem immarkat Ingliż u nħallu biss il-Malti safi tal-puristi. Tajjeb mhux immarkat. Min ma jrix li nimmarkaw ukoll, pereżempju, jekk ħanużaw il-korsif is-soltu nħalluh biex juri xi ħaġa, juri enfasi għandu xi tifsira oħra. Tajjeb anke fid-dokumenti tal-Unjoni Ewropea, mela l-korsif hija hemm għall-skop ieħor mhux biex noqogħdu nimmarkaw il-kliem li dieħel mill-Ingliż. Ukoll viżwalment l-estetika tat-text tal-passaġġ li jkollok quddiemek tidher aħjar jekk ma jkunx kollu immarkat bil-virgoletti jew fil-korsif. Ukoll jekk ħanużaw il-korsif l-istudenti u kull min jikteb bidu le s'issa l-eżamijiet isiru bl-idejn. Diffiċli, ovvjament impossibbli biex timmarkaw tikteb il-korsif u semmew ukoll jekk nużaw il-virgoletti dawk inħalluhom mal-kwotazzjonijiet għad-diskors dirett u jekk ħajkollok kelma Ingliża fi kwotazzjoni u f'diskors dirett ħadqod terġa' tagħmilha virgoletti oħrajn. Issa issemma punt ukoll illi x-xogħol il-kbir irid isir fuq il-midja. Issir edukazzjoni fuq il-medja jsiru programmi anke fuq ix-xandir forsi iktar xogħol għall-kunsill illi jedukaw il-poplu fuq daw l-affarijiet illi se joħorġu eventwalment u dal-waqt. Kien hemm ukoll suġġeriment issa neqilbu fuq il-pronunzja differenti anke tal-verbi. Kien hemm suġġeriment illi biex naraw jekk ikonniex id-doppja jew le, pereżempju iggaraxxja jew ippolixxja. Tajjeb, jew il-budgetja, biex naraw fejja għal-accent li influenza hemmx doppja jew le, nibdew mit-tzok morfemiku, nitilqu minnu u nsaqsu, aħna x'ngħidu mhux budget, allura jekk l-accent jgħid fuq la, fuq l-ewwel sillaba, awtomatikament ħajkollu t waħda fl-aħħar. U nitlaq minn hemm, nitlaq mit-tzok morfemiku. Jekk jien ngħid garax, tifhem, it-tieni sillaba hija ċċentata, allura tirrikjedi id-doppja garax. Allura hemmhekk għandi d-doppja u nużani garaxxja nuża bid-doppja. Mentri nibbaġitja inħalliha ti waħda għax fit-tzok morfemiku tinkiteb u tinħass hekk. Kien hemm ukoll daqt nagħlaq. Kien hemm ukoll l-argument illi l-atmosfera ta' issa ili l-varjanti ħanżiduhom flok innaqsuhom. Mentri fl-ewwel deċiżjonijiet kien sar anke sforz biex il-varjanti naqsuhom. Ma kien hemm min argument li dawk kienu varjanti ortografiċi u dawn huma iktar fonetiċi jekk ngħidx manager jew manager pereżempju. Meta ġejna biex naslu anke bejn manager u manager, kien hemm min manager iktar jara titfak lura fl-istorja tal-lingwa tagħna u manager iktar qed tadatta u probabbli fil-futur hija dik li se terbaħ fost dawn iż-żewġ varjanti, għalkemm kien hemm min qal li l-futur ħadd ma jafu. Allura ma nafux se jiġri forsi. Anyway. Dwar il-moratorju ħafna qalu iva tlet snin tajjeb biex naqblu meta l-aħħar darba, iżda kif issemmew il-pubblikaturi kien hemm solidarjetà magħhom. Tajjeb illi nifmu illi l-kotba li jippubblikaw huma inkella jiġu nulli ma jibqgħux validi u għalhekk kien hemm min qal sħan sitra Franza damu xi 20 sena. Tajjeb, aħna ma nixtiequx indumu daqshekk, imma indumu ftit iktar minn 3 snin b'rispett ta' min jippubblika u jinvesti ħafna flus. Kien hemm ħarġet l-aħħar punt, ħarġet ukoll possibilta il-moratorju, ma nafx legalment ux possibli jew le,
jispeċifika bejn pubbliku, bejn il-ġurnalisti, bejn il-massa u il-publikaturi. Ġeri publikaturi tkun estiża iktar għalihom. Qed tifhem mentri il-pubbliku jiġi edukat u nkoraġġit biex idaħħalhom qabel dawn il-bidliet. Jien naf nimmaġina tliet snin imma l-publikaturi 10 snin. Qed nifintom jien daw iċ-ċifri, pereżempju. Il-puntu diġa semmejtawna laqbih illi f'dawn it-tliet snin jew ħamsa għandu jsir dan it-taħriġ anka permezz tal-medja, anka permezz ta' programmi, anka fuq it-television, ta' edukazzjoni għall-pubbliku. Tajjeb, dak kollox. It-tieni grupp kważi nista' ma ngħidxejn, jien naħseb għax qbilna ħafna ma' dak li għadu kemm intqal qabel. Dwar jekk nimmarkawx jew le. Issa ngħid li hawnhekk kważi kellna qbil unanimu illi kulħadd qabel illi ma jiġi mmarkat xejn. La korsif, la virgoletti u la xejn. Waħda mir-raġunijiet kienet illi anke viżwalment ix-xogħol iktar ma dieħel klim bl-Ingliż iktar sider ikollok mużajk sħiħ ta' korsif. Barra minn hekk intqal ukoll il-korsif tajjeb illi nħalluh biss għall-enfasi letterarja tal-kittieb, jekk riċeb l-enfasi jew xi raġunijiet oħra, imma mhux għall-kliem bl-Ingliż. Però mill-banda l-oħra kien hemm ukoll minn semma illi jekk ma tagħmilx xi tip ta' distinzjoni forsi tiġi qed tinkoraġixxi iktar l-użu tal-Ingliż, għax dak li jkun iħossu iktar ħieles. Kien hemm minn semma dan il-każ. Kien hemm ukoll minsemma l-fatt li jekk ma jkun immarkat xejn it-tfal jistgħu forsi jinfixlu jekk dik il-kelma li jara hijiex bl-Ingliż jew bil-Malti, imma jekk ikun hemm xi forma ta' virgoletti jew korsi allura it-tfal li saraw jkun jafhom mill-ewwel din kelma bl-Ingliż. Però nerġa' ngħid li kważi kulħadd qabel illi aħjar ma jkun hemm l-ebda distinzjoni. Kien hemm issemma wkoll jekk għandux ikun hemm distinzjoni bejn x'tip ta' kitba hi, jiġifieri jekk hix test letterarju nkella legali jew tekniku. Għax kien hemm min qal li pereżempju jekk tkun test tekniku, allora jkun hemm bżonn kultant ta' virgoletti jew korsif minħabba ċertu kliem tekniku. L-iktar punt li semma kien illi jekk ħassir deċiżjoni għandha tkun fissa u ma jaqgħudux ikun hemm varjanti u minn se jikteb hekk u minn se jikteb hekk, jiġifieri wara li jintqal kull mandu jintqal mbagħad għandha titieħed deċiżjoni u di tkun mbagħad finali. Xi ħadd semma' wkoll il-fatt li x'aktarx fejn tidħol traduzzjoni mhux permess mid-dera mhux permess li kemm korsif fit-tradizzjoni, jiġifieri suppost li kulħadd jikteb normali. Jidher li illi dak kull magħna intenni ma kien hemm qbil. Sabiħ ħafna illi kulħadd qal illi aktar xi testa kun aħjar illi korsif ma jkun hemm xejn bil-klim bl-Ingliż. Bil-maqlub ngħid addoppi hawnhekk ma qbilna f'xejn. Ħadd ma qabel ma' ħadd. Li għandi qed ngħid ħażin qbilna f'ħaġa waħda. Illi ma jkunx hemm varjanti, jiġifieri din nistudjaw sewwa x'ser isir, ikun hemm diskussjoni tim mbagħad. Isum il-grupp tagħna ma tantx qabel illi nħallu dil-idea u jew inti ktep hekk u inti ktep hekk u inti tqum fil-għodu burdata mod tiktibha mod ieħor, m'għandniex burdati, m'għandniex varjanti, kulħadd ħaj jkteb hekk. Naturalment wara li affarijiet jiġu evalwati sew. Intqal ukoll illi biex jikkwidana xi ftit jista' jkun hemm ukoll wieħed jieħu l-ħoss tal-kelma bl-Ingliż, pereżempju, jekk aħna bl-Ingliż ngħidu chat u mhux chat, isu jinħass illi hemm doppja, mela ra jiċċettja jiena ħankom li ktiba doppja ti. Jiġifieri il-ħoss tal-kelma oriġinali jista' jiggwidana. Issemma wkoll il-każ pereżempju jiġġamja. Jekk se niktbuha bemme waħda jiġġamja, skont il-fonetika Maltija tittinqara jiġġamja. Għax għandek emme waħda. Allura wieħed ukoll hawnhekk torbod qisha mal-ewwel waħda illi qed illi wieħed intqal illi għandna nħarsu ftit lejn il-ħoss tal-kelma oriġinali. Però wkoll kif qatt qbilna biss tista' tgħid fuq il-fatt illi ejjew nagħmlu ħilitna biex nevitaw kemm jista' jkun il-varjanti fuq il-ħaġa. Imma nasol deċiżjoni u nibqgħu magħha.
dwar il-moratorju ukoll solidarjetà u bħatija fil-problemi li kollhom il-publikaturi kulħadd tista' tgħid li qabel illi 5 snin huwa żmien tajjeb ħafna. B'dan ukoll ma jfissirx imma illi ma nibdewx nagħlmu u nedukaw kemm l-itfal ukoll importanti ħafna l-għalliema illi malli joħorġu deċiżjonijiet ara kulħadd jibda jimxi magħhom. U ovvjament jekk inti ħadd ippubblika ktieb l-għadel ħarġu deċiżjonijiet ħadd imxi ma' dawk id-deċiżjonijiet. Imma biex il-ktieb jibqa' valid u jibqa' tajjeb fis-suq binna illi ikun tajjeb illi 5 snin donnu huwa n-numru iż-żmien adattat. Naħseb li m'għandex niltaqgħu niltaqgħu fil-programmi ħosanti jiena ngħidilkom saħħa. Xi punti qalhom diġà? Ma ħanaraw naqra xedna fil-grupp tagħna wkoll. Mela aħna ma naqblux ġeneralment ma qbilniex li għandna nimmarkaw bil-korsiv jew inkella bil-quotes jew whatever eċetera. L-aħjar li ma jimmarkawhomx għaliex it-tfal meta jkunu għadhom żgħar, dak li tallimhom jieħdu. Aħna għax aħna rajna ħafna drabi l-kelma miktuba air conditioner kif inhi, nibdew ngħidu dik kif inhi miktuba bil-Malti. Ma meta jkunu għadhom żgħar it-tfal, dew se jitalmuha kif se nagħmlu ilhom. Allora ma jkunx hemm dak il-proċess bħalma ngħidu aħna għalihom xokkanti bħalma naraw aħna, ġifieri dik kien punt li tqajjem. It-tfal jindunaw. Kien hemm inqal pereżempju ma aħna għandna nimmarkawhom għax mhux kollha favur jew kontra, ġifieri kien hemm punti differenti. Kien hemm inqal għandna nimmarkawhom biex it-tfal ishom meta jasuha l-kelma bl-Ingliż ishom jieħdu break ħalli jindunaw li dik bl-Ingliż. Kien hemm inqal punt bħal dan. Kotba ta' tfal in italics. Irridu nġibu d-dumajnejna li ċerti studenti wkoll huma dislexik. Meta jaraw dak il-korsif, laqas huma kapaċi li anka meta jkollhom il-kitba miktuba normali mill-blackboard. Sa hawnhekk laqas se jikkupjawha, irid ikollhom il-kart taħdejhom ħalli jkunu jistgħu jiktbu jikkupjaw tajjeb, aħseb wara biex tkun skola li tkun dislexia friendly kemm jista' jkun ngħinu lil daw it-tfal. U hemm numru ta' studenti li huma għandhom kondizzjonijiet bħal daw. Dawn iridu jużaw, pereżempju innaf il-Comic Sans. Ħaġa kien hemm l-ispazju anke lei hija differenti meta tinkiteb. Allura kien hawn min qal li isma' l-italics żgur li se nħawduhom iktar it-tfal li studenti kemm jista' jkun dawn ma nużawhomx. Computer jew computer, ħandaħlu si oħra. Jekk aħna se nibdew nikbu computer bissi. Għax aħna s-sit għal-Malti ċu dejjem bit-tikka. Edna jekk hemm kliem li hu stabbilit u aċċettat bil-Malti, dan m'għandux aħna nikdbu kliem bħal-computer biċċe. Allura bissi dik għandha tinkiteb bħala computer. Ma nistgħux ngħidu għax kien hemm inqal isma' meta jkunu għadhom żgħar fil-kitba tagħhom nibdew indaħlu ċertu affarijiet illi jkunu bil-korsiv. U mbagħad meta jikbru, allura dawn mbagħad naqtaw il-korsiv, le ma nagħmlux hekk għax hekk nagħmluhom mod, u mbagħad mhux se nerġgħu naqilbuha, u mbagħad nerġgħu nagħmluhom mod ieħor, allura kien hemm ma qabilx ma' din il-biċċa xogħol. Sistema l-kbar u sistema żgħar għandha tkun l-istess. Kif qalu diġà bħala tradutturi, l-italics ifisser xi ħaġa partikolari, allura dik m'għandhomx jidħlu. Nagħmluhom kowt mill-ewwel, mhux nagħmluhom kowt u mbagħad wara jridu jitgħallmu l-kowt l-oħra. Jitalmu hekk bħalma tfal. Qabel konna ngħidu ċertu kliem li kienu jużaw il-lingwa ta' tfal, illum il-ġurnata m'għandix tintuża. U meta tfal tal-limhom dik il-kelma partikolari jibqgħu jżommuha. Mura bl-Ingliż xi ħadd qal għalissa jekk nagħmlu dizzjonarju. Jekk nagħmlu dizzjonarju kliem għandna nagħmlu tal-Ingliż biss, tal-Malti biss, inħalluhom barra l-oħrajn, nagħmluhom section għalihom dal-kliem li huwa bl-Ingliż allura biex ninkludu hemmhekk ukoll. Jew inkella le, tajjeb li naħsbu fuq punti bħal daw. Kanna ippolixja, jew inkella pereżempju kien hemm inqal m'aħna ma ngħidux il-lostra, imma l-ostra l-amara u polixja l-karozza. Il-lostra tagħti l-ostru. Allura meta niġu għall-klim bħal dan, mela polixja għandha ċerta użu wkoll. Bħal meta ngħidu differenti, mhux ngħidu għax il-Malti, hemm ċertu użu partikolari bħalma qalilna wkoll fil-għodu. Palma smajna fil-ħodu fil-presentation. Illi dawra affarijiet hemm differenza bejnietom. Meta ġina biex nitkellmu fuq il-moratorju, edna eħe, kien hawn minn qal 3 snin, kien hawn minn qal 5 snin, għallu l-aħjar bej 3 u bej 5.
veru li l-publikaturi kollu problema biex daw l-affarijiet jitlu għaliex diġà għandhom spejjeż ta' xi affarijiet li qegħdin jippubblikaw issa. Imma tajjeb li minn issa nibdew nagħmlu n-nies aware, ikun hemm ċertu awareness tal-affarijiet li se jibdew illi qegħdin nitkellmu fuqhom. Illum aħna kollha tkellimna fuq dil-biċċa xogħol, imma hemm il-midja li nisimgħu kuljum. Tajjeb li jkunu jafu li ċertu affarijiet qegħdin fil-proċess li jsiru. U l-midja għandha tintuża biex in-nies ikunu konxi ta' dawn l-affarijiet. B'mod immedjat mela nibdew narfu lin-nies li se jkun dawn l-affarijiet u ngħidu sa 5 snin. Importanti wkoll l-eżami meta ħad tkun dil-kelma tajba aċċettata x'miktuba hekk u mbagħad fil-matrikola mhux aċċettata minn dik is-sena. Irid ikun hemm ċertu żmien meta jinqata minnum sa 5 snin oħra dik il-kelma ħad tibda tintuża hekk. Jiġifieri dak huwa importanti li kien hemm dak il-limit. Jivandu jkun hemm fejn se naqtaw lajn, pereżempju air conditioner, ngħidu eħe, allura ma nistgħux ngħidu aħna flok air conditioner għamilna sistema tal-arja kondizzjonata. Hija differenti meta ngħidu minn air conditioner tas-sistema ma noqogħdu nitlu f'affarijiet bħal dawn le, air conditioner nħalluha bl-Ingliż. Kien hemm min qal li jkun hemm differenza bejnietom. Kif fedna strambalina ma' tfal le, il-listi huma importanti, kien hemm min il-sista fuq il-listi. Ma nistgħux inħallu f'idej dak jikteb hekk u l-ieħor jikteb hekk u l-ieħor jikteb hekk. Ħalli nitkellmu u ddiskutu kemm irridu, imma l-listi il-kelma jien irid inkun naf bħala l-liema huwa issa li għadu ma daħħalx dan il-kliem ukoll hemm ċerti għall-liema illi forsi l-Malti mhuwiex il-forte tagħhom. Irid ukoll hemm guidelines u daw il-guidelines iridu jiġu kollha kemm huma aġġornati regolarment. Għandna deċiżjonijiet, jekk ħa nikteb xi ħaġa nżomm il-biċċa ta' deċiżjonijiet ħdejja, ngħid mela jiena kif se niktibha din. U alright, mela f'blok ma ħajkolna deċiżjonijiet wan ħajkolna tnejn. Issa sta għalija kif norganizza ruħi ħalli flok ma nara din lista biss nara l-lista l-oħra. Ma mhux ngħid nħalli f'idejk u nħalli f'idejk u nħalli f'idejk huwa bid-deċiżjonijiet ukoll għandna deċiżjonijiet mittieħda ħażin, aħseb wara jekk ma jkollniex dawn l-affarijiet. Edna bħala diskussjoni. Ma nħallux imma f'idej l-individwu, le, imma forma tal-linju gwida irid tkun hemm. L-aħħar waħda kien nagħtu doppi, kien hemm min qal ukoll pereżempju rridu naraw fis-singular kif issir. U mbagħad jekk ngħidu pereżempju budget mela ti waħda. U mbagħad ma nagħmlux ti budgetja labilt. Jekk fl-Ingliż mill-kelma li tkun ġejja ikollha ti waħda, allura ma nagħmlux doppju. Inkella meta jkollna xi ħaġa illi minn fejn tkun originat il-kelma jkollha doppju allura nagħmluha. Imma aħna ma ngħidux bħalmedna filgħodu iffesteġġjaw jekk għandna diġà isu pattern ta' kliem bil-Malti. Nistgħu nimxu lejn dik il-linja mela la dak huwa hekk nieħdu dawn li huma doppji, mela ħa nagħmluhom doppji. Imma mhux kollha jekk jeżistu tnejn, tingħata preferenza lej dawk li huma bit-tnejn. Kien hemm min qal mhux jiena qed ngħid differenti kwa ċedna filgħodu. Fejn hemm doppji tingħata l-preċedenza, importanti wkoll li fejn ikun hemm eċċezzjonijiet, jekk ikun hemm ftit kliem, filgħodu għalilna wkoll filgħodu fil-preżentation għalilna imma minn dan il-każi hemm ftit. Ittieħed deċiżjoni meta jkun hawn hawn se tiġi naħa tal-ilgħu jew ħa tiġi naħa tal-ilhemm. Imma dawn id-deċiżjonijiet huma importanti li jittieħdu. Nispiċċa bl-aħħar punt, l-importanti huwa il-medja u l-għalliema. L-għalliema rridu jkunu preparat ma ninsewx kemm aħna ninsistu li l-edukazzjoni hija l-investiment ta' dak ta' kull ma jsir, l-investiment rridu jkun fuq l-għalliema biex dawn nibdew nippreparawhom għal dawn il-bdil, għal din il-bidla l-ħasir. Nirringrazzjakom. Insemmilkom. Nibda billi ngħid li kellna diskussjoni varjata ma sana ħafna. Kien hemm qbil illi l-Kunsill għamel l-almu tiegħu u kien hemm diversi persuni li qablu anke mad-direzzjoni li ha il-Kunsill. Kien hemm enfasi li għandu jsir it-taħriġ mill-aktar fis possibbli. U issa se nibda nitratta punt punt, jekk għandix nimmarkaw il-kliem jew le. Argument illi
l-iktar laqajem diskussjoni kien dak pedagogiku. Għandu jkun hemm differenza bejn il-kotba tat-tfal u l-kotba għall-adulti. Fil-kotba għall-adulti kien hemm min qal li m'għandniex nimmarkaw, imma f'tat-tfal għandu jintuża l-korsif. Rajna ħassejna li ħafna min-nies fil-grupp huma konxji tal-viżif. U allura l-idea kienet illi biex dak li jkun ma jarax marki differenti l-kliem ma jkunx immarkat. Barra minn hekk kien hemm ukoll l-argument illi jekk il-kelma se timmarka se tibqa' tqisha bħala barranija. Jekk qed ngħidu li ċertu kliem għandna bżonnu u issa nikkunsidrawh Malti mela l-kelma m'għandniex nimmarkawha. Żgur illi argument importanti kien illi żgur m'għandniex nużaw il-virgoletti doppji. Għaliex dak li jkun jista' jħawwad bejn id-diskors dirett li jkun immarkat virgoletti doppji u l-kliem mill-Ingliż li jkun immarkat virgoletti doppji wkoll. Il-punti ewlenin allura kienu dawn li d-doppji żgur m'għandniex nużawhom, tal-kbar idealment ma nimmarkaw xejn u li jekk ħan immarkaw fl-istampat nużaw il-korsif u fil-miktub nużaw il-virgoletti singli. U din il-ħaġa nħasset tajba minnaħa l-oħra għaliex meta inti tkun qed taqra kif qalu anki ta' qabli tkun avżad biex ngħidu hekk li se tasal kelma li hemm kelma li ġejja mill-Ingliż. Fuq il-pronunzja Maltija li joffru żewġ skuk alternattivi. Ok, kien hemm dan is-suġġeriment illi il-Malti iħobb aċċent illi għalej l-aħħar tal-kelma. U allura dan għandu jkun il-kriterju illi bih niddeċiedu jekk il-kelma jkolli xi doppja jew le, jekk ippanikkja pereżempju għandha tkun b'doppja ke. Il-kol qbilna illi ħafna minna qablu illi l-eċċezzjoni eventwalment tista' ssir ir-regola u kultant għal lettur fostna fil-fatt li m'hemm l-ebda loġika kultant għalfejn l-affarijiet isiru hekk imma l-frekwenza u t-tendenza huma dawk illi jimbuttaw lejn ċertu direzzjoni. Fuq il-moratorium. Eħe, kien hemm l-argument tal-pubblikaturi illi ovvjament iridu ċ-ċans tagħhom u li l-kotba li ħarġu s'issa mhux ħajaqbdu u jintremew. Kien hemm anki ġurnalisti fostna u kien hemm min issuġġerixxa li forsi jkun hemm żminijiet differenti, tul ta' żmien differenti, pereżempju għall-pubblikaturi mod u għall-għalliema u għall-ġurnali mbagħad ikun żmien differenti. U kien hemm ukoll qbil li għandna nippruvaw natwawhom mill-ewwel imma mbagħad nagħtu ċ-ċans biex jindraw. Suġġeriment li l-koll qbilna miegħu kien li l-moratorju jkun bbażat fuq sena kalendarja. Jiġifieri pereżempju mill-31 ta' Diċembru ġibda mill-ewwel ta' Jannar biex anki jekk joħroġ ktieb ikun 2016. Ma tkunx f'nofs is-sena u ma tkunx taf jekk dal-ktieb ħareġ fl-ewwel nofs jew fit-tieni. U l-qbil ġenerali kien illi tliet snin kienu tajjeb ħafna l-aħħar darba u jekk xejn għandna naraw li jkunu inqas fil-fatt għax iktar ma noqogħdu ntawlu iktar senatu lok biex dak li kun jillaxka jew idhom ma jidra il-mod kif għandhom jinkidbu. Xi kummenti ġenerali ma tantx minn xi wħud ma tantx kien hemm qbil li kun hemm għażla u ħassew paslura li nagħta għażla. U allura kien hemm suġġeriment imbagħad illi għalissa titħalla l-għażla imma eventwalment naraw ċerti tendenzi partikolari x'inhuma u tingħata direzzjoni iktar diretta. Inħassu koll il-bżonn ta' listi, kien hemm min issuġġerixxa li jsiru listi, imma rrikonoxxejna uħud minna rrikonoxxew li diffiċli fil-fatt ikollok listi. Suġġerimenti ħor kien illi
dejjem nieħdu deċiżjoni li tmur l-qreb tal-Malti. Ta' dak li rridu li tirrispetta n-natura tal-Malti. Min-naħa l-oħra kien hemm min qal li il-varjanti diġà qegħdin fil-sinna bħal serduq u serduk pereżempju, allura mhix daqshekk ħaġa kbira li jkollna varjanti fil-każ ta' kliem li ġej mill-Ingliż. L-ikbar inkwiet ħanejdu hekk kien fil-fatt tal-iskejjel però l-għalliema li xi drabi jekk ma jkunux daqshekk mitħla tal-Malti, jekk ma jkollhomx direzzjoni daqshekk ċara, jippreferu mbagħad li jmorru għall-Ingliż. L-anki hemm l-għażla li l-kelma tinkiteb l-Ingliż. U hekk jevitaw milli jużaw il-Malti u dan mbagħad jispiċċa joqtol iktar il-Malti biex ngħidu hekk. U allura dejjem hemm din il-biża' kif semma David ukoll li forsi tinħoloq il-biża' li jintuża il-Malti. Dawk. Inħossni li se niġbor il-frak l-aħħar waħda ma b'rispettu dover lej il-grupp li konna se ndur malajr il-punti li ddiskutejna. Kemm għandniex nimmarkaw jew le. Il-konklużjoni kienet ma nimmarkaw xejn l-aħjar. Imma fil-grupp tagħna nħasset ħafna beda jippreoccupa ruħu minħabba tfal li jekk inti għallimu l-virgoletti qed tgħid li huma punteġġjatura meta tfal qed nagħmlu l-kliem li qed nimmarkawhom bil-virgoletti hemmhekk qegħdin inħawdu lill-tfal. Allura jekk inti awtur jew pubblikatur ta' djar tal-kotba iktar kien hemm il-tendenza li ngħidu morru għal korsif. Ovvjament din għadhem toħloq il-problema meta hemm il-kidba, għax il-korsif ma tistax tindikaħ għal kollox. Kanna wkoll f'dak li huwa tekniku, meta għandek artiklu tekniku, mediku, legali, kliem li ġej pereżempju mill-Latin, aħna llum iddiskutejna dak li huwa mill-Ingliż biss, mentri hemm lingwi oħra li ġieli speċjalment il-Latin li nikwotaw, allura dan aħna applikaw l-istess ħaġa lih, korsiv, virgoletti, kif se nittrattaw, ħanimmarkaw partikolari il-kliem tekniku biex jagħmel differenza. U dejjem ovvjament għajna nsemmu tfal tajnihom ħafna importanza xi tfal huwa dak li finalment speċjalment minn klassi li jertri l-fuq qed jaqraw aħjar milli dak li nagħtuhom immarkat. Il-pubblikatur tajjeb ħafna li kollu l-linja gwida ma xiex jimxi, speċjalment fejn jitlu nomi jew kliem tekniku għax tagħmel id-differenza jekk nagħmlux il-virgoletti jew le. U rġajna għedna li idealment ma nimmarkaw xejn għax inkella se nispiċċaw indaħlu ħafna virgoletti u mhux se nagħmlu differenza meta l-awtur qiegħed jikwota lil xi ħadd meta qed jagħmel virgoletti biex juri li hemm sarkażmu jew inkella l-virgoletti għax qiegħed tgħid xi kelma li ġejja mill-Ingliż. Allura hemmhekk ħajkollna ħafna kitba b'ħafna virgoletti jew ħafna msielet. Għandna nħallu li l-awtur jiddeċiedi imma mbagħad meta qed nagħmlu l-itfal kif ħanħorġu l-differenza. Mbagħad libna ġifieri finalment iddeċidejna l-aħjar ma nimmarkaw xejn u nidraw naqraw kollox kif qed naraw. Il-verbi ta' pronunzja differenti fejn jitlu l-kelma ippanikja pereżempju panikja. Għandna nikkunsidrawhom varjanti dawn. Ħafna qalu li għandu jinżamm l-aċċent mill-Ingliż l-kelma ġejja mill-Ingliż, imma meta mbagħad qed tintegra fil-grammatika, l-aċċent se jkollu jimxi. Allura hemmhekk mhux se jibqa' jinħass bħal l-Ingliż. Allura f'dal-każ ħanibqgħu li kull kelma bil-Malti ħajkollna ż-żewġ varjanti, jiġifieri dak li huwa mbagħad qarrej tal-provi se jkollu xi lista twila ma tispiċċaqat ta' varjanti li qed tiġi preżentata quddiem u irid jara li mħajjkoreġi jew le.
għanna nifqaw mixjien skont il-ħoss jew nħallu l-flessibilta li nażlu. Jekk irridu nifqaw lejali mal-ħoss tal-Malti, nużaw kif jinstema il-biċċa l-kbira u dan konna l-biċċa l-kbira minna favur il-flessibilta. Avolja l-flessibilta mbagħad toħloq ambigwità. U naħseb l-ewwel deċiżjonijiet jishom imxew fuq l-istess kriterju dan li ġie diskuss. Fuq il-moratorju, meta ġejna mistoqsija tliet snin kienu x'biżejjed, staqsejna wkoll fuq l-ewwel deċiżjonijiet jekk kienu x'biżejjed it-tliet snin, ġifieri minħadem fuqhom naħseb għandu jagħmel l-analiżi mill- dak li kien irċieva tliet snin kienux biżejjed, u hekk ukoll reġa' daħlet il-prekupazzjoni tal-istudent li għandu ċiklu ta' 5 snin, allura hekk beda mill-form 1 ħaddieħ 3 snin jew il-5 snin iċ-ċiklu edukattiv. Għandna morru għall-5 snin u kien hemm iktar qisu l-qbil li għandna nersqu iktar lejn il-5 snin milli lejn it-tlieta. Imma mbagħad bħal ċertu kliem bħal jien kont se naqra hockey għax għalija hija stramba l-hockey. Se naqbdu ndaħlu hawn niddeċiedu jew ħanħallu l-kelma Ingliża hockey kif tinkiteb bl-Ingliż għax hekk imdorri narawha. U hemm diversi kliem u għam l-argument jekk għandna speċjalment mill-medja gazzetti ċertu kliem li diġà drajni bħall-kompjuter, bħall-futbol, issa daħ nerġgħu morru nagħmlu passi lura. Ħanerġgħu nqogħdu nagħtu l-varjant jekk nikdbuhx bl-Ingliż meta issa tandrajni nikdbuh bil-Malti. Il-medja għandha ħafna saħħa u ħafna kliem daħal fis-suq permezz tal-medja. Meta bdejna dal-aħħar nisimgħu ħafna bil-kelma bailout, kulħadd spiċċa jgħidha dil-kelma bailout għax daħlet ilna, imma ovvjament meta ġejna biex nikdbuha għadna ovvjament kulħadd jiktibha kif irid. Id-dizzjonarju, meta aħna ser nibdew nintroduċu dal-kliem bħal air conditioner ble. Jiena meta se nfittex li qed nara miktuba ble u ħanfittxa fid-dizzjonarju. F'dak wilina mhux sensiba ble. Jiġifieri hemmhekk se jsir appendiċi għad-dizzjonarju li se jinġabar dan il-kliem fih. U jekk se ndaħlu dawn l-appendiċi b'dawn il-kliem, se neqirdu l-kliem Malti jekk se ndaħlu l-kelma Jillandja, meta aħna diġà għandna l-kelma nżul jinżel. Qed neqirduh il-kliem Malti li suppost nużaw mhux qed immorru iktar faċli għall-kliem tal-Ingliż. U m'għandniex neskludu li ndaħlu l-Malti f'kuntest li mhux komdu għal għalih. Meta dalgħodu Dr. Farrugia semma tal-karozza li tibbejk ja li x'mandhomx jibdew ngħidu naħmu l-karozza. Ovvjament dik naħseb minn qiegħed f'dik il-linja tax-xogħol irid jara kemm hu komdu jgħid ħa naħmilek il-karozza. Imma qed ngħidu għandna nidraw ċertu kliem ukoll. U ovvjament biex nuru kemm għandu saħħa u kemm għandhom responsabilità kbira il-persuni li qegħdin fil-medja responsabilità kbira ħafna. Ġibna eżempju, xi ħadd semma eżempju li llum għandna ħafna programmi ta' tisjir, kulħadd tisajjar u daħlet faċilment il-kelma tipplejtja. U llum kulħadd jipplejtja meta kellna tant il-kelma sabiħa taqleb l-ikel, imma llum l-medja daħlet inna f'moħħna nipplejtja u kulħadd qiegħed jipplejtja. U ovvjament jiena nawgura f'isem sħabi li konna lilkom li għandkom biċċa xogħol verament kbira x'tagħmlu. Grazzi. Mela, grazzi ħafna l-relaturi, naħseb tapprezzaw il-waqt li kulħadd kien qed jitkellem daw in-nies imżi kien kellhom jieħdu nota ta' dak li kontu qegħdin tgħidu. Grazzi ħafna u ċabċipa wkoll lill-ħames relaturi tagħna. Issa aħna suppost nieqfu issa s-satejn, però peress li kellna ftit problemi tekniċi fil-bidu, ħanippruvaw s-satej u nofs inkunu lesti. Ġifieri għandna nofsija. Min għandu bżon joħroġ jista' joħroġ, però għandna nofsija għalikom sessjoni plenarja min jixtieq jgħaddi xi kumment jgħaddiulna. Jiena jisibni Albert Aġus, nixtieq naf għaliex aħna l-Maltin ma nirrispettawx il-lingwa tagħna. Il-vokali u l-konsonanti li għandna
jaqduna biżejjed biex aħna kapaċi natu kidba jew għal-kull ħoss li għandna. Issa pereżempju fost eżempju li kellna llum kellna kelma bħal-helikopter u bħal-ħoki. Għandna aħna leħħe ħoki jew helikopter għandna leħħe maqtur. Jiena jidilni illi helikopter mingħajr bleħħe mhux maqtuha, ma tinstamax eħħe u ħoki apparti mill u ċisqos u helikopter għandna l-kew. Aħna l-antik innanna kienet tikteb Knisja ċe akka IN u ħafna notari u dokumenti li għandna huma dat tip ta' kitba. Għaliex aħna ma nirrispettawx m'għandniex awtorità illi tat ke tinstam tinkiteb bil-kej mill-ħis. Mela ħoki mhux biss li kej issir hija ċe għalina. Kif tista' tikteb ħoki biċċe u tispellija ħoċi ħoċki ma kif sa tispellija? Il-waj laqqas teżisti. Mela ħoki kif nistgħu nikbuha HOCKEY bil-Malti meta leħqe mhix maqtuha. Iċċej ma bil-ċikka, il-kej, orrajt, emmekka, u l-waj ma teżistix. Għajdu li kif sa tikkitek. Grazzi. John Zammit, mill-qasam ġurnalistiku. Apparti, insomma, naħseb il-relaturi missew ħafna punti li semmejna, xtaqt nagħmel punt fuq it-tul ta' żmien tal-moratorju. Iktar irridu naraw il-kontestu sa wkoll. Naturalment il-publikaturi forsi jkunu jixtiequ tul itwal, imma it-tul anqal il-kontroversji u jwaqqaf naħseb lill-Kunsill milli jimxi għal affarijiet oħra, deċiżjonijiet oħra li hemm bżonn fil-Malti. Jiġifieri ħafna tul ma naħsibx illi jagħmel il-ġid. Daħlet jiena notajt li hemm żvilupp ġdid li naħseb huwa importanti. Illi f'parti mill-proposti jingħad illi għalkemm mhix tassa attiva il-ħaġa mhix regola li trid tobdi il-Kunsill stess qed jagħmel rakkomandazzjoni. Din naħseb huwa żvilupp importanti ħafna u tajjeb. Fil-ħajja bħal meta ivvintaw għaw il-traffic light, pereżempju, jew tal-futbol, il-karta safra u ħamra. Jiġifieri hemm fejn il-Kunsill għandu jgħid dan hekk, u naturalment wara tliet snin jew kemm isir tassattiv, imbagħad jagħti wkoll rakkomandazzjonijiet. Hemm fejn jistgħu jidħlu, kien hawn qisha talba ġenerali għal-listi, hemm fejn jista' jkun hemm fis-sit tal-Kunsill stess rakkomandazzjoni ta' il-ħaġa għadha varjant. Imma it-tendenza hi illi jmorru lejn ċerta triq. Għax issir pereżempju ħafna riċerka dwar kif nippronunzjaw ċertu kliem. U minn ċerta riċerka anke minn teżijiet tinduna li naf 80-70% jippronunzjaw il-kelma b'ċerta mod, imma mbagħad ikun hemm minoranza voċifera li tgħidlek li aħna għadna nippronunzjaw il-kliem b'ċertu mod u allura għandu jibqa' varjant. Imma jekk inti tagħti tendenza, dak li jkun jgħid jiena qed nara dit-tendenza. Naturalment tibqa' varjant. U jiena naħseb illi dak huwa mod tajjeb kif il-Malti jiżviluppa. U dak li kienet it-tendenza fil-passat tista' wkoll issir regola fil-futur. Wieħed jara kif jimxi. Ruben Overend mill-qasam tal-medja. L-ewwel nett illum fim tal-xiex il-Kunsill dam 7 snin, għax illum ħriġt kuntent li ma kienx hemm deċiżjoni giljottina li bażikament nisfurzaw lin-nies b'mod jew ieħor. Ġi grazzi ħafna u proset. Bħala punt minn dak kollu li diskutejna llum inkwetani ftit biss in-numru 3. In-numru 3 ħassejt ftit ambigwità li ma jorbotx mal-prinċipju numru wieħed li semmejna fil-bidunet. Jiġifieri kliem bħal il-computer u helikopter illum il-ġurnata isu nafu li kulħadd jiktibhom hekk, naħseb li hemmhekk nistgħu nużaw mbagħad il-giljottina, isma la kulħadd jiktibhom hekk ejja ma mmorrux lura u nikdbuhom computer bis-sit tal-Ingliż.
D'akkollu, grazzi. In xi sena nofs ilu għamilt il-kors tal-qari ta' provi, jew żefi. Issa nissimpatizza ma' l-ewwel sinjur li tkellem, ma' ma naqbix miegħu, jien favur li l-kliem kien qal l-iskellima ta' qabli li ndara l-kliem bil-Malti u joqgħod tajjeb fil-spelling tal-Malti għandu jibqa' hekk issa, ma' pereżempju anke futbol għalija futbol miktuba bil-Malti ma tinżillix. Rifri għandu tal-Ingliż li daħalek u minnu kien dejjem jitkellem bil-Malti u ċertu età, all right, jirraġuna bħal l-Sinjur. Imma ngħidu għalija jiena u kemm anke tfal li tilgħin għandhom iż-żewġ lingwi. Allura li naraw il-leħem mhux maqtuha, jiġifieri bħal mhux helikopter imma b'eżempju hockey. Jien ma sanax nara kif għal Dr. Farre fil-bidu dik naħasad kif nara. U il-moratorju għalija għanzi li għandu jkun iqsar, jien ngħid għalija mhux daqshekk argument daqshekk mhux validu, ma b'eżempju allura l-kotba li kienu pubblikati 10-20 sena ilu, allura jintremgħu le, ma dak kulħadd huwa frotta ta' żmienu. Imma li mbagħad għadna wkoll fil-workshop tagħna li mbagħad li mhux meta jidħol fil-grammatika jinkiteb fonetikament Malti. Imma l-nobi speċjalment għandhom jibqgħu li mhumiex jiġifieri jidbiedu mill-Malti fil-forma jibqgħu bl-Ingliż. Hello, sena mill-diskussjoni fit-tul-ġest, kemm huwa dab edeja biss. Aħna drajna li hemm ċertu regoli fil-Malti li m'għandhom qatt jinkissru. Issa, forsi hawnhekk illejla ikun hawn min jikkumment isma' dejja fil-Malti. Imma semmejt il-kelma hockey bħala suġġeriment biex wieħed jaqra kemm iżidilha il-ġej bl-Ingliż u tiġi hockey. Fil-Malti daħlet ukoll il-kelma team nikbu T-I-M, il-team tal-futbol. Dik ukoll tista' tinkiteb T-I-J-M. Naf li qiegħed nikser ir-regoli tal-Malti, jiġifieri dik qed ta' fil-bidu. Imma biex tiffaċilita għat-tfal żgħar li jaraf team minn Tim, isem ta' xi ħadd, qed tifhem? Sekonda waħda, please. U l-oħra, qabel kellna bl-aċċent, jien qed ilkom mhux noħroq kontroversja, ġast imwadda pedeja qiegħed. Flanti konna nikbu aħna tin bil-aċċent fuqha biex ninnotaw hemm il-ħost twil u nevitaw dik il-famuża hija. Jiena ġast waddab idea wieħed biex jikkonsudra peress li l-lingwa Maltija qed iktar ma jgħaddis żmien issir iktar fonoloġika, tinbena fuq il-fonetika. Għalhekk resa, dak kien il-kumment tiegħi. Għandkom kull dritt ma taqblux, grazzi. Mela, l-għonet, grazzi ta' suġġerimenti tiegħek, jiġifieri. Però kif qed inti stess, dak li hu stabbilit u stabbilit sew, jekk iċċaqal u tkun qed teżżeż ċertu pedament. Għajd li ftit, kif ħad ispjega għal-tifel speċjalment żgħar fil-primarja, meta jikteb ħin qed tgħidlu jiktiba ħin. U hemm raġunijiet għax nafu li fil-Malti għandi tliet tipi ta' i differenti. Għandi l-i qasira u għandi żewġ i twal. Waħda l-i twila li aħna nikbuha bil-i tibqa' sejjer biha. Alright? U l-oħra l-i li tispiċċa lejn il-j bħal ħin, bħal din, bħal tin. Għalkemm tħoss il-j dik hija tip ta' i twila li tersaq lejn il-j mill-glide, però nikbuha i biss. U diffiċli mbagħad biex tipprova tfisser tgħidlu mela ħin u din u tin niktibhom bil-ibis. Imma tim niktibha bil-je. Għax imbagħad għandek komplikazzjoni oħra, titqgħod tidħol il-fattur tal-etimoloġija. Tgħidlu mela ħin għax ġejja mill-arbi ħan niktibha hekk. U tim għax ġejja mill-Ingliż. U tista' tħawdu iżjed għax għalih tim. Ma mhux ġejja mill-Ingliż, tant jismagħu kuljum. Jiena darba kelli t-tifel tiegħi, meta qalli kien saqsini kellu xi snin qalli switch x'inhu bl-Ingliż. Għax da jisma kull jum switch, ġifiri, bħalma li hemm dar u house, hemm waħal veġa. Għalih, kien switch kienet bil-Malti, għax jistenna bl-Ingliż, ġifiri dal-kas, inti għalih, tim jismaħħa kull jum, dika bil-Malti għalih daqsija tin. Ġifiri, imbagħad titgħidlu din għax bl-Ingliż għalik tibajek.
U għax mill-arba nittibajek, ġifiri nifmuħ il-punti għak, ma naħseb nikkumplikaw daqxie il-ħajja għek. U tal-ċen ċirkonfless nifmuħ ukoll, pero sa u għet irriti għod daqxie attent, għax għadda kemm tieħed deċiżjoni ftitilu li ċirkonfless ma jinkitibx iżjed għax għandek il-kuntest sa jgħinek. Imbagħad ftit wara terġa' ddaħħal iċ-ċirkunfless, ftakru li l-ortografija u jgħid li mill-element li jżomma b'saħħitha hija l-konsistenza, ġi ma tistax toqgħod biddel imbagħad. U għalhekk naħseb tajjeb nagħmel dan il-punt. Meta qed jissemmew jiena qed beżżani di, ikkunsidrajt l-ħajt, imma qed beżżani, meta qed ngħidu iddeċiedu fuq il-varjanti. Għax jekk niddeċiedu fuq il-varjanti tal-klim Ingliż. Minna u ftitieħor rridu nagħmlu se nibdew niddiskutu d-deċiżjonijiet numru tlieta. U d-deċiżjonijiet numru tlieta se jkollhom x'jaqsmu mal-varjanti fonetiċi. Pereżempju, limit tajba probabbilità jew probabilità. Però dan ma jiġbolx fih klim biss li ġej mit-Taljan, għandna ħafna klim li ġej mill-arbi bħalissa dok kemm tlest it-teżi fuq hekk, jiġifieri għandha ħafna klim li ġej mill-arbi li huwa varjant. Limit tajba aktar jew iktar. Akbar jew ikbar. U l-kunsej minnu biex jgħidlek akbar aħjar minn ikbar. Ġifiri bl-istess kriterju, dawn il-varjanti, speċi ta' jekk qatt ta' dawn il-varjanti fonetiċi issa, imbagħad id-deċiżjonijiet numru tlieta isni qed ngħid trid naqtaħħom ukoll. Ġifieri komplikata l-biċċa tax-xogħol. Aħna l-itfal fuq ħin u whatever ma noqgħodux nidħlu fid-dettall. Bl-Ingliż ngħidlu rough, through, whatever, hekk jitalmuhom it-tfal. Ma nandux nitru, għax dik għaw UGH għanda dak il-ħoss. L-oħra UGH għanda, meta jikbru mbagħad nitru f'dettalji bħal daw in-ħoss, mela jekk għandna ħin u ħanalmu għam tiktiba H in, hekk talmu għa. Mela, Daniel Bezzina minn forsi mhux jarani. L-ewwel ħaġa xtaqt minn qalbi nifraħ lill-tim kollu tagħkom u anke lill-Kunsill Nazzjonali. Tal-kuraġġ u tal-perseveranza li rejtu anki matul dawn l-aħħar xhur fejn kontu anki affaċċjati minn ċerta kritika, ċerta kummenti illi forsi setgħu b'xi mod telfu jew inkella żammewkom lura milli twettqu x-xogħol tagħkom. Jiena minn qalbi nuri l-apprezzament tiegħi lejkom illi minkejja kollox. Illi minkejja kollox għajtu sejrin il-qoddim, jina nifem li naċċetta l-umanità tagħkom aħna l-koll nies, aħna l-koll niżbaljaw, però fl-aħħar mill-aħħar aħna l-koll Maltin li għandna l-ġid lil-sin Malti, l-kultura tagħna, jiġifieri fuq dik proset mill-qalb. It-tieni punt li xtaqt insemmija dwar l-immarkar jew le. Mhux se noqgħod nidħol fil-kriterji kanniex nimmarkaw jew le. Però li xtaqt forsi illi jekk titteħed deċiżjoni li jkun hemm immarkar jew le dina tkun komuni kemm għall-ittajpjar u kif ukoll għall-kitba bl-idejn. Ma naħsibx illi fil-fema tiegħi tagħmel sens illi jkollna sistema għal meta niġu biex nużaw il-kompjuter u sistema meta niġu biex niktbu bl-idejn. Ma naħsibx illi se jkun hemm daqsxejn ta' taħwit u anki jkun hemm ġi sistemi illi meta jvarjaw mbagħad kapaċi jitlu f'xulxin u joħolqu taħwit. L-aħħar punt li xtaqt insemmi, se nsemmi fil-proposti erba' numru tnejn, meta tgħidu kliem kompost minn żewġ kelmiet jitħalla miktub bl-Ingliż. Jekk niġu biex kelma bħal dawn tidħol fl-inflessjoni jew inkella nagħmlu fil-morfoloġija qed tiġi nifmuh il-kelma air-kondixinjata eżempju. Hemmhekk se nagħmlu. Hemmhekk naħseb li se niġu naqgħod ikkubriku. Ma nafx hija xi ħaġa li għamilt issa kont qed naħseb hawnhekk u qisni hawnhekk ma bdejtx insib soluzzjoni. Ma nafx forsi għandkom xi ħaġa f'moħħkom illi tistgħu nsolvuha di hawnhekk stess. F'isem sħabi xtaqt nirringrazzja lil Daniel tas-sentiment ġentili tiegħek għaliex veru ġifieri kellna diffikultà. Fuq din il-kwistjoni ta' meta kliem kompost mbagħad jinqabad mbagħad fil-kategorija l-oħra tal-inflezzjoni. U allura m'hekk naħseb kieku insistijiena u naħseb sħabi hawnhekk jaqblu miegħi li hemmhekk tidħol ir-regola l-oħra
law għandu l-morfologija issa Maltija, paċenzja u niktbuha la Maltija. Giuse Pisani, ma nafx jekk għandix il-permess illi nitkellem mhux fuq kliem mill-Ingliż fil-Malti, imma dwar kliem Ingliż fil-Malti, mhux dwar kif nikdbuh. Nista? Dwar il-bilingwilizmu, nista' nitkellem fuq hekk? Jina ġej minn żmien minħabba l-età meta kenna servilizmu kbir lejn l-Ingliżi. U għalhekk ma nħoss illi għandna nikdbu l-avviżi tagħna b'żewġ elsna bil-Malti u bl-Ingliż. Jiena naqbel illi bħalma t-toroq, bħalma għamilna kampanja fl-imodi. Bdejna nikdbuhom bil-Malti biss, hekk ukoll l-avviżi l-oħrajn f'postijiet pubbliċi bħal sptarijiet, uffiċini tal-gvern u anki tal-ħwienet għandhom jinkitbu biss bil-sin Malti. Jekk noqogħdu nġibu l-argument tat-turisti, għandna naraw daqsxejn imorru f'pajjiżi oħrajn Ewropej u naraw jekk l-avviżi tagħhom f'postijiet pubbliċi jikdbuhomx bil-Franċiż u bl-Ingliż, jinkella bl-Ispanjol u bl-Ingliż, jinkella bl-Svediż u bl-Ingliż. Allura jekk dawn ma jikdbuhomx b'żewġ il-sna. Aħna għaliex għandna nikdbuhom b'żewġ il-sna? Mhuwiex dak servilizmu wkoll? Risposta għall-problema ta' avviżi bil-Malti u l-Ingliżi hija sempliċi. Għaw Malta għanna żewġ lingwi uffiċjali, l-Ingliż u l-Malti. Just one more. Smajt ħafna drabi preokkupazzjoni bit-tfal tal-iskola fuq it-talim. It-tfal ta' pajjiżi oħra jitalmu il-grammatika standard. It-tfal tagħna mhumiex injoranti u laqas huma idjoti. Jekk hemm bżonn nagħlmuhom xi ħaġa, nagħlmu ilhom. Jekk id-diffikultà hija tagħna, qegħdin nagħlmuhom sew jew le? Diki. Jiena jisimni Xerika, nagħlem l-MCAST u nagħlem oqsma pjuttost speċifiċi. Fost l-oqsma li nagħlem huma il-beauticians u tinkwetani ftit il- speċi suġġeriment illi nikdbu kollox għala Maltija. Għajt meta jekk per eżempju jiena qed ngħid li l-istudenti jikdbu il-proċedura tal-makeup. Għajt wara xulxin kif issir. Se nispiċċa ħafna kliem illi probabbilment aqas jingħarfu. Għajt jekk per eżempju jiena fiet nikteb concealer, eyeshadow, jiena naf primer, ħafna kliem tekniċi, kollha kif jinħassu ħadd iġi kidba li ma tantx tingħaraf. Grazzi, naħseb illi sarna għara ħin issa, irridu niqfu xi ħin qed nħadu gost niddiskutu, però naħseb illi sa kellna ġurnata twila mhux ħażin jew nofsinhar twil mhux ħażin, u nixtieq illi nagħlqu hawnhekk jekk iġobkom. Nixtieq nfakkarkom f'ħaġa waħda importanti illi sal it-tnejtalu lju qatt baqa' żmien biex min irid jikkummenta fuq dan is-suġġett. Ekk iġobkom fuq is-suġġett noqogħdu attenti mhux qed nitkellmu fuq bilingwiżmu bħalissa qed nitkellmu fuq il-kitba tal-kliem mill-Ingliż. Nirringrazzjakom ħafna, speċjalment ukoll ninsew xi li ma konniex aħna biss, kien hemm ukoll l-internet, kien hemm nies oħra qed jisimgħuna, ġieħ nisperaw illi għall-inqas issa kemm jista' jkun frixxna ftit mhux ħażin bl-idejat li kellna. U li sa jiġri issa ovvjament aħna l-ewwel sa analizzaw il-kummenti kollha. Dak li sar sissa li ġġalna namlu ħafna ġifiri niftehmu ħafna mill-argumenti smajnhom kemm il-darba imma narġgħu nisimgħuhom biex imbagħad niddeċidu u nieħdu u nagħtu linji gwida kemm jista' jkun biex inkunu nafu fejn qegħdin. Nirringrazzjakom u l-kumplament ta' tmiem il-ġimgħa.